Grazzi tal-liġejtu għal din il-taħdita mhux tas-soltu ta' tradizzjoni orali. Leonet ħanajċa ġażajra fuq it-tradizzjoni orali. Dan huwa proġett ilu għaddej tliet snin issa. U fih jismu miegħu sewwa niċċelebraw it-tradizzjoni orali, ġifri dak li uritna oralment mingħand il-buznani tagħna. Allura nitkellmu fuq affarijiet bħaċ-ċajt, il-ħwejġ moħġaġa, il-ħrejjef, lana. U s-soltu li nagħmlu huwa li jkollna xi ħadd li juri jew jirrakkonta il-ħrejjef pereżempju. Mbagħad xi ħadd li jkun studjom jgħidilna ftit dwar il-ħrejjef. Id-darba se nagħmlu xi ħaġa differenti. Se nisimgħu iċ-ċajt biss, għax din hija parti mit-tradizzjoni orali li għal xi raġuni ġiet traskurata, fis-sens kulħadd jgħid iċ-ċajt jintired bil-fom, mhux hekk kulħadd jgħidu, imma l-istudjużi tagħna kollha taw il-ġenb ħadd ma studjah. Ħanajt xi ħaġa żgħira, vera ta' malaj fuq ċajta żewġ minuti, ħalli nibdew nitqgħu tajjeb. X'inhi ċajta? Diffiċli ħafna tagħti definizzjoni ta' ċajta. Hija biċċa żgħira, letteratura żgħira tad-daħq li l-qofol tagħha jinsab ħafna drabi fil-battuta finali. Fl-aħħar linja, il-punchline sewa, kif se naraw. Jew inkellgħu hekk hawn definizzjoni bit-Taljan. Ngħidu rakkont umoristiku sewa rakkont tad-daħq li qisu sandwich jew hamburger. Fuq ikollok frażi preliminari, kollok idħul u isfel ikollok xi ħaġa li tagħlaq il-battuta l-punchline. U jiġi rreċtat jingħat oralment sewa biex idaħħaq il dak li jkun. Ġifri qed ngħidu għandu struttura, issa tal-bidu normalment tkun xi ħaġa hekk jew tkun mistoqsija. Xi ħaġa bħal di. Ngħidlek tafa tal-ispiżjar jew smajta tal-kappellan. Din tant hija parti miċ-ċajta li ġieli hemm ċajt li jilagħbu b'dal fatt. Sibt waħda ta' Gijo għandek da jgħidlu ċik smajta ċajta tal-iskoċċis li ħalla sal sħabu f'ħanut tax-xorb, ta' qallu le u qatt minn se tismagħha. Sewa. Jew kien hemm waħda ġieli smajta tal-karrozzin, jgħidlu le jgħidlu tintin il-qampina. Uħut, insomma, ta' ġikunu ta' daħ, imma. Drabi oħra tibda bistqarrija flok mistoqsija. Per eżempju, najdu, ħanajdlek ċajta, le najdu, letteralment, ħanajdlek ċajta. Jew nkella jisu bħal rakkont, mela darba kien hemm tliet irġiel, wieħed Malti, l-ħor Franċiż, l-ħor Taljan. Jew nkella wara li xatejlek ċajta, hemm formula, hemm jisu ritwal, tajdlu mel-isma din. Jew ħanajdlek waħda jien issa. Sewa, għandna daw l-frażijiet lesti. Li jagħtu indikazzjoni li ħatibda ċajta li issa ħanidħlu f'rakkont u li ħansegwu dan ritwal li għandek narratur xi ħadd ħajrakkonta ċajta, is-semmih jiskot, jisma' u mbagħad ir-ruoli li jinqelbu sewwa għandek is-semmih li jsir in-narratur u bil-maqlub. Ħafna ċajt mhux diffiċli ħafna biex tanalizzhom sew hemm ħafna mekkaniżmi, ħansemmi tnej biss. Wieħed minnhom huwa l-kuntrast, dan isibu tista' jgħid f'kull ċajta. Pereżempju din hija miġdid mill-ktieb ta' Anton Gijo. In-ners dalet fil-kamra ta' tabib u qaltlu dott aw raġel b'saqħet nej miksurin. Tajjeb għidlu jgħaddi. Sewa weġgħu hekk għandek dak il-kuntrast fil-ħsieb. Ġieli kollok il-lob bil-kliem, pereżempju di ta' Charles Close. Dott għandi xi ngħidlek, iftaħ qalbek miegħi. Jien iffissat li jien qampina. Tajjeb, issa mur u għadha tieni ċempila. Qed tilab naturalment bil-logħba bejn ċempila, tieni ċempila tal-qampina u telefonata. Hemm ħafna temi rikorrenti, hemm ċajt li jaqgħu taħt oqsma partikolari tat-tabib u l-pazjent kif rajna hekk, fuq ix-xjuħija hemm ħafna ċajt, il-politika, il-ġenna u l-infern, is-sess, l-erf tal-Malti qed insejjaħlu ġifieri da ħafna drabi jkollok Malti Taljan u Franċiż pereżempju, Malti Ingliż u xi ħadd ieħor u l-Mart li dejjem ikun l-iktar wieħed brikkun li joħroġ bl-inġenjużità. U hemm formati differenti, ħafna darbi jkunu monologu mimli b'ħafna diskors dirett. Bħal dot jew u qallu għandek ħafna minn dal elementi. Hemm xi ċajt li jkun interattiv jitlob xi ħaġa mis-semmih. U ġieli anke taħbil il-moħħ, naħseb se naraw xi ftit minnhom. Jiena qedtilkom li ġew traskurati mill-lat ta' studju, imma hemm diversi ġabriet ta' ċajt. Din l-eqdem waħda li sibt tal-1966. Ta' ċertu mikallef, jismu ċajtu daħ, dik hija l-faċċata. Imbagħad hemm ta' Gijo
talan qast bissem, din għandu iktar minn verżjoni waħda, iktar minn 10 waħda. Hemm tnejn. U hemm il-ktieb tad-daħ ta' Joseph Michael Vella għandu tlieta, wieħed ngħid tlieta. Imbagħad Clouse għandu diversi. Charles Clouse sewa, u hekk qed nagħti 10 ta' wieħed minnhom. L-interessanti f'dal ktieb partikolari għandu taqsima jisima kif tgħid ċajta u ddaħħaq. U jagħti elenku jagħti lista ta' x'għandek tagħmel u x'mandekx tagħmel biex ċajta tirnexxi sewa. U dej juri allura li ċajta għandha struttura għax li kieku ma jkollox ċajt li jaħdem u ċajt li ma jaħdemx. Hemm mit ċajta dan huwa t-tieni ktieb sewa fejn hemm il-buffu. Għandu tnejn, u mbagħad hemm dawn il-kotba ta' Zoppardi ċajta bejn tnejn għandu ħames volumi, għandu ħames kotba differenti. Imbagħad apparti dawn il-kotba apposta ċajt, issib ħafna drabi rivisti jew hekk qed nagħti żewġ eżempji. Li jkollhom xi taqsima ta' ċajt. Tas-satar naħseb kulħadd jiftakar meta konna nirċievu s-satar l-ewwel ħaġa li niftħu il-poster aktar xi mbagħad it-taqsima ta' ċajt. Li hemm interessanti dal-aħħar bdew ħirġin daw is-sensiela ta' kotba mhumiex trettament ta' ċajt kif se ngħidu llum, imma jisom rakkonti umoristiċi. Hemm wieħed ċajt mis-sagristija, ieħor fuq ċajt fil-kuntest mediku, liħor fil-politika, insomma, hemm sensiela minn daw. Sa qabel ma nibdew xtaqt insemmi żewġ affarijiet. L-ewwel nett il-korrettezza politika issa. Ħudu daqsxejn paċenzja bina, iċ-ċajta ma nistgħux niċċensuraw, iċ-ċajta minn natura tagħha titħaq bl-oħxom, bl-irqiq, bl-ismar, bil-bjont, sewwa bin-nazzjonalist, bil-laburist. Ġifieri hawnhekk irridu l-korrettezza politika inħalluha daqsxejn barra sa nagħlqu l-bib fil-każ u ma neħdux għalina sewwa. U lanqas ma niskruplaw jekk ikollna xi ċajta daqsxejn imqarba sewwa. Wissejtkom. It-tieni ħaġa jekk tkun se tagħmel taħtek. Il-loki sewwa t-tojl, kamra tal-bani importanti dal-avviż. Toħroġ fuq il-lemin u tara toilet miktuba bl-aħdar, tajjeb? Ok. Issa ħanħalli fidejn Trevor Zara, sewwa ta' fuq, ħdejħaw Vince Piccinino u għandna lil Richard Attard. Daw se jibdew jalfu sewwa, se jibdew jitfgħu il-ħata fuq in-nar. Imma mbagħad nistiednu lkulħadd iżidu magħhom sewwa qegħdin miġburin forma ta' ċirku speċi ta' biex niftakru jisu fl-ambjent kif ngħidu ċajt meta nkunu fil-pjazza u xek fil-pjazza jew fil-bitħa nduru qoċċa u l-ewwel jgħid ċajta wieħed, l-ieħor jiftakar ċajta. Li nitlobkom biss huwa li minn se jgħid iċ-ċajta taħdeh iżhom dal-mikrofon u m'hemmx għalfejn jagħmlu lhom ħalq. Imma qed ngħid taħdeh biex dak li jkun liberu juża jdeh u l-ġesti għax nafu li fiċ-ċajta importanti ħafna li tuża idejk u grazzi u partit oħra tal-ġisem. Tajjeb. U kollu, xu xejk. Sewa, mela nistgħu nibdew, tajjeb. Ħan nibda billi nqum bil-wieqfa. Mhux għaliex fil-każ tiegħi jagħmel differenza x'noqgħod bil-wieqfa jew bil-qiegħda, imma sempliċement għaliex kif qal Michael ċertu ċajt inti trid tuża ġismek. Mhux hekk ngħidu, ġismek body language. Michael semma l-ċali Clouse. U ħanibda billi nirrakkonta żewġ ċajtiet tiegħu. Żewġ ċajtiet li mhumiex l-istil tiegħi, għax il-aċċett tiegħu huwa gwof ħafna. Fil-post li għattilhom dak l-avvis li għamilt qabel li ċertu ċajt irid ikun naqra gof. Imma ħa nibda bit-tnejn ħfief ta' Charles Clouse. Tnejn fuq is-sakranazzi. Meta kien dan is-sakranazz, għaddej xengel fit-triqek, bħal ma nafx xi film ta' Charlie Chaplin, pereżempju, sakranazz, u raħ il-pulizija u qal għandna l-inkwiet. Għal aħar hemm nara x'il-marisanta se jagħmel da. U daraħ jaqaf quddiem il-bib tar-dar tiegħu, joħroġ is-sigarett mill-but, ibda jdefsu ġo s-seratura. Għallu ħabib ta' għana xie ta' għamile? Niftaħi bib ta' d-daru. Għallu tiftaħi bib ta' d-darek, għallu bis-sigaret. Bis-sigaret? Ibbenni xamilt, għallu ċafetta bej jibta. L-istess wieħed, għax daru għirreċ ta' dejjem, ta' dar s-sakranaz. L-istess wieħed, l-istess u kol fil-sakra, segħed jixxengħel id-dar, kun sigaraħ, għal data min, n-segħuħ. U daħ joħroċi, d-ċafetta d-darba, imur mal-ħajtek, U jgħod sejjerek. Ħabib taħna xin taħmel għallu, jgħu maħniċ. Għallu maħniċ inti, għallu maħniċ. Taġi fir għallu, jgħu għaddim il-ħajt. Għallu ma tafx li d-dinja d-dur.
Għad nistenna l-bib tiegħi jiġi għandna. Fidejk biex. Jiena għall-ewwel xejta se noħodkom il-Kanada. Qed tisimgħu fil-bit? Il-microphone għal-kamera li sabiħis leħinna. Għandek bżon microphone, aħjar. Għall-ewwel ċajta se noħodkom il-Kanada. Immaġinaw, trip bil-coach minn Toronto sa Montreal. Immaġinaw xejn, intom immaġinaw, jiena qed nitkellem mill-esperjenza sa multa. Seba' sigħat coach. Seba' sigħat li matulhom ma tarax ħlif siġar u eliqi u siġar u rċiezet u siġar u mos u siġar u baqar u siġar. Tistgħu taħdu x'mod dan hija. Coach Bibli. Fosthom kien hemm żewġ tirġiel, ma kinux flimkien. Ma jafux il-xulxin. Għajt eħdej xulxin, u jgħajt eħdej intiqa, u liħor innaħat ġew. U kif kienu biexin bil-karozza, daqqa waħda dalli kien innaħat ġew, għamme u liħor li kien eħdej intiqa, jgħajt lek, għax il-għu bieġnu, ġara, imma ma tkellem xejn. Għaddit xi kwarta wara ftitra, u ħares leħem l-ikraħ, għallu Ġara, sieħda, għallu għarrajt id-djew. Għallu skużani, għallu għandek raġun, għallu ma jena accountant. Għallu xoħli dej not malaj, il-mubri. Għallu għanna seba sijat, daħela daħin. Għallu għallu għara biex ma daħli xieħin. Kull meta nara grupp siġarijen, noddom. Għallu għallina, għallu ma tixtajdi li għaddejna meħdejdik l-għal-għassa. Kien hemm dawk il-baqar kollha għaddejthom hu, qallu għaddejthom. Qallu kemm kien hemm? Qallu 534. Qallu ma qed tgħid li hekk għax jiena ma tistax innurik. Għax jiena ma nafx kemm kien hemm. Qallu noqgħodhom ta. Qallu b'serjetà tajt. Qallu tagħduli b'serjetà. Qallu ħanajtlek kif nagħmlu. Qallu minn għaw ftit ieħor. Se naslu fil-villaġġ fejn noqgħod jien. Qallu qabel nidħlu l-villaġġ. Għabel nifru fil-laġ. Għaddi l-eli. Għallek għaddi l-naġ. Għallu toddom. Għallu għaddi ħafna ta. Għallu noddom il-żax. Għallu minna minkunu sa naslu għajdli u noddom. U għara ftit għallu għara ġejjit ġejjit. Għallu kem għaddi. Għallu 935. Għallu, di kif għamilta? Għallu sempliċi, għoddejt li saqaj u division by four. Naħseb il-reħdem, taċċet, Għallu fidejja me tajruħu? Mela, il-lum suppost kellu jiġi l-Ministru tal-Edukazzjoni, però per esempio ma'hux tal-kameras inqabad b'imperji oħrajn. U per esempio meta konna sar konna fl-istess skola konna ħbieb. U nibqgħu wara din xajta. Allora, ħanejtilkom xi ħaġa sigrid żgħir dwaru. Ta' meta konna żgħar kien hemm l-għallim u għalilna intom x'kif tieħu ssiru la tikbru. U dan varjest u lajteħ
u għallu nishti jinsir marajin. Na, għallu tishti jinsir marajin, bini għallu għalli xishti jinsir marajin. Għallu għaxin nishti jinsir, ministru tal-edukazzjoni bħala ta' Barbara, ta' kizmi, tilemma ta' Barbara, bħala ministru tal-edukazzjoni. U l-għallim nishti korreġiħ, speċi għallu, le, bini għallu, memx għalfej jinsir marajin, għallura, biex jisir ministru tal-edukazzjoni. Bil-ġimgħa ta' wara miskin dal-għallim spiċċa għala transfer. Però l-affarijiet jinbidlu, niftakar illi kelli ħabibti għajjena miż-żejtun u kombinazzjoni kien jafet ministru li kien inkarigat mill-Lern Malta u dan rrid illi jidħol jaħdem fuq l-ajruplan. Sawa, u jitjaħ tal-ajruplan jisu. Steward. U dan vera illi nita l-ajruplan kollha kellhom xi pjondi magħhom, mentri tal-Lern Malta kienu kollha kważi somor, naqra qosra u naqra mbaċċin. Kollha miż-żejtun. Kollha miż-żejtun. Sawa. Mela, u maħf il-ministru dan, u għallu sma, għallu minn jaf kikun daħlu xie waħda pjon da maħna. U minn xie għallu daħħal il-mitri, għallu basta minn taħna. U 50 ġrani tinsomma kulla l-intervju u għabdet taħdem. U kellom l-din l-erħu stess pjon da l-għu għahda li kellom. U l-kaptan if-sifru għallu missa fil-ħodu importanti illi tinżlu kollha fis-sitta ta' filgħodu fil-lobby tal-ħotel. Għaxin kellha ma nistgħux nistenna, għax l-ajruplan irid jitlaq fil-ħin. U l-maġġoranza hekk għamlu barra din il-bjonda. Nispera għaw bjondi. U s-sitta, sitta u għaxra, sitta u għoxrin, u dil-bjonda għadha ma niżlitx. U l-kaptan beda jitilgħu. U għabax ċempilla fil-kamra. Għalla tista tajli fejli li jifax għajt inti. U ti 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 ignoranti biex nejdu l-omek, sawa. Imma kombinazzjoni fuq xogħol mi hija waħda bjonda taħdem u mirux ċempilla xi ħadd filgħodu kmieni kmieni u tibki u tibki. Għedni għax ċarrek, qalt inna għax għadhom kemm ċempluli li mietet in-nanna tiegħek u tibki u tibki. Aġi l-post għalla isma' għalla jekk inti tkun it-tar, għallu kara sejdi mietet in-nanna. Morida, u d-għordi da, l-ħajr, l-għataw għalli l-eda. Għallu me l-għataw għek, u binti għadda, jek kollu bżonna jek. ċi si għamara, jirġi fil-telefona toħra, iktar tibki minn għabel bdiet. U ġi l-posti ġi għalla xreġa ġra li kissa. Għallu għalli, għallu ma niflaxar zoġ għabari jizkolo fil-istess kien, fil-istess ġurnat. Għallu għalli, għallu għalli, għallu għalli, għallu għalli, għallu għalli, għallu għalli, Mela, dinna l-eżanajt hija bil-Malti u bl-Ingliż. Mela, dinna kemm wieħed irid jagħmel insurance policy, life insurance policy. U ma rfditta, għallhom isma' għallhom intom x'inhu l-motto tagħkom, għallu aħna ħin, ninxur jawk from the cradle to the grave. Tajjeb, tajjeb, għallhom ma speċi l-ewwel darba li ġejt għallhom irid nara xi ħaġa oħra, msaq mur fittex u m'għandna tarġa' tiġi. U ma tittir waħda. Alla mintom il-mantaw ta' għom, għallu għana nixxurraw għana from the womb to the tomb. Għallu ta' ġobja, għallu għem ma' skużawni, għana raċa ħagħu għana. Għallu mur, ma' rettelet wahda. Għallu għana nixxurraw from the sperm to the worm. Għallu ma' kom hini ġi. U għam nixxurri sbaħu. Għaddi ġimma ta' maħabibti għom, għallu għom il-tixxurri spolisetu għallu għallu. Għallu, nixxurri għallu from the sperm to the worm.
قال له فتح قبي قال يا هير لنا قال له شان قال له شو ريال from the election to the resurrection ستين لو كما ديك المالتين باتا اللي عملت وقعشت للسجار كل الكيل ودي خفت ليز فكرت أمتا كنو جيو بار ما تشوفو بوش تفتاتو مش مالتين باتا كيلت ودا كنو فوق الباسلينت غورباتشوف وبوش والبريغادير مالتي قاعدين معهم وقاعد يفتخروا وغورباتشوف قال لهم احنا قال لهم السولداتي تاعنا ما يبزوا بيشي ما يبزوا بيشي قال له هذا عندكم اسم بوريس ايه لا قال له انزار بيت بس البحر هو ما الباسلينت قال له اسم ده بوريس بس شوف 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 اما الباسلينت بس بوش قال لدا سكهنتا قال له بقى قال له قال له انا ما يبزو الامريكان ما يبزو من شيء قال له ارا قال له بوبي ايلا انزل مين بس او كلت داربيت بالباستينت قال له حتى كيف ما يبزو من شيء بوبو بلا زالمين بس كلت داربيت بالباستينت وكون دار له حسين بريغادير مالتي يقول لك راسو قال له فريندو هي اسمها لا وين على قال له انزل مين قال له أو ما شاء الله تربيت بابا ستيلت قال له نزاق باب سيئ قال له حتى أرقص منه ما يبزوك له مايكل قال الجنزل اللي كنت أنشاي تجيب اللغرة وتريفر سمى المالتين كنا نزوج ديوة كانوا مال هاي تسييهك قد يحدو بريك والقنان انتزعب تجبار وقت يتكلموا فوق التجبار وفوق الكليمة وفوق التم وقال لهم سفيق يدو نودو تجبار قال له بدا يدلي شيء تالي يخر قال له يدى داربا بانت لندرا قال له داعس لندرا مكين ما يعمل تجبار قال له تكون لندرا يكون لك تجبار قال له دامل عندك هيك قال له اصطرا بس ليهر قال له ينكوت بوست قال له مش تعمل ايدك ما تعرفش ما تقولش با قال له تعمل ابوز ما منيح لك ما تعرفش قال له بلا فيك ده البوز ما نعرفش قال له بدي استاي هيدا بلا نوم كون جاي مال مالا وقت احنا وجايين قدام لك انا مكوكي اخرى و المرأة قالت لي أرادة وخام قالت لي كم يخوفها قالت لي كيف ما تعملش بحالو انت قالت لي زمي لا يديا يا النقا بس كينك كلا ما تراش من قد تجنن لقص بس نافا تريفر ترى يمكن أن فكرني في شايتا دوار ويهد أكاديميكو سبرا ما يهدوش عليهم أكاديميكي داوجو كين قيت فوق الايروبلان هم و تفين تتدي اعتمل شيء ثلاث سيام بل قيت ما تعمل شيء و دان لقا ديميكو دار فوق تحتيه نسير تكين تفل نقرا زاير و قال له بوي قال له تتنو دون تكلمو دار تفل على الكتير قال سليح قال له دوار شيش يتكلم قال له من يفكو نقدو نتكلمو دوار نوكليار فيزيكس fejna fjena astrodimanizmu u dwar dal-affarijiet, għallu forsi dwar il-politika barranija. Da t-tifel għallu l-importan l-lek mistoqsija għabel. Għallu ej. Għallu għada, għallu il-baħar, il-zwimel, għallu u il-naċ, it-tlieta jikru l-ħaxix, قالو يما متى يكحكو قالو البقر يملو اسا فروجا قالو زوين يملو اسا باستا قالو او الناش يملو اسم تيكا قالو دكاريج ابا دوكراس ما نعرفش شتا قالو اللور انتي كيف تريد تتكلم دوار داك لافاريس قال كولا متلقص بستيفن في الحرق دوار دا الورد كاب كلام بالورد كاب و داني الراجل
dik ir-rassa kollek u l-ħafdej xulxin xtaqna għana iktar spazju. Ja, s-sitta maġan buvajt. U dar fuq li għana l-usma, għallu maħalta, għallu maħalta, għallu għallu mutaħal possibli għallu l-werta, s-sitfoj, għallu dak għallu suppost kien tal-mara tijaj, s-sit. Għallu maġiċ għallura l-mara, għallu l-etta, għallu jaslaġinti il-biljet t-ċaħt minn sħabek għallura, għallu l-etta, għallu għalix. Għallu għax il-mara għada kemm jitet. Għallu kolla għadda l-federal taħħa. Għandi l-posti għaj vera jifirmi. Milux, mortant bil-karta tal-lif biex jiffirmali għabba l-approval biex jinkun jistalħuġuna tal-lif. U għalli ġiblaw, ġiblaw għalli. Għalli fejħat u għadda. Għetlu biex mwur nżur il-kunjata. U vera jifini, għabat il-karta tal-lif għattaxħa u remijin. It-tfal kienu ilom kishti u pet. Di għandi bżon naqra lajnu la dawk, ne? Ġifiri, u nisparra li kofu tkanta. U jihu pet it-tfal u l-iktar ħagġa li xnaqo kienet kelb, ma tħalli nara x'nista. U għartan til-petċop, u tal-petċop mill-ewwel kelb issuġġeri għedlu għedlu għax nafx jagħmlu, għedlu l-ewwel jgħidu li ħajbdew joħorġu l-kelb huma, għedlu forsi jagħmlu ġimgħa ġimgħatejn, għedlu nispiċċa li twitta bih jiena, għedlu nispiċċa noqgħod bil-kelb niġri barra. Għalli mela għalli frok kelb għal għalejk, għalli jagħmel akwarju. Dejt nitħajjar, imma spazju għall-akwarju ma kellix. Għalli, tafxan di jottari, għalli għandi pappa galla mara. Importanti, e mara, nifiri, pappa galla mara. Għalli u di, għalli vera, għalli di kienet, għand fadja għadejfi ta' tzoppardi. Ekku, interessanti, eh? Kienet għand fadja għadejfi ta' tzoppardi, għedde kienu għadu għan fadja. Għetlu stafta minn imma titkellem għalli di taft kanta. Għalli kienet għot tisimaw il-kanta, għalli għu talma t-kanta għu għafna me diskitiju. Għetlu għetlu għan nisimaw, għu xaqqa tu nishtija minn għan nisimaħħa. Mort u d-djema u di baħat muta. Għalli di ktafxi t-tamil għalli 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 taħt saqja tal-lemin. Mux kina minni da taħt saqja tal-lemin, għabdet kanta. U bdet kanta. Tini s-wet. Tini, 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 għanni xarru l-lajter, għanni ġabba t-lajter da, u xarri jena taħt saqja l-oħra. U reġa, temmet t-kanta, u bdiet t-kanta kull filodu, kmini, kmini, t-tlar pes, pes, għamma l-inqasaw, mux kull ħat, għetlu għatajk, għetlu daw bis, għalli taf wahda, għalli vera tajk, għetlu fejħa familja għall-lajter, għetlu għamiltina taħt saqja tal-lini. Taħt sajja ta' xxendu, għalli għara xinni ġej. ċara, u għamili la' bej sajja. U di għabdet konta, għaw dal pasti si. Sometimes. Mela kien hemm il-familja Arab u kellhom missierhom xieħ u wasal idaħluh ġodda tal-anzjani. U bdew ifittxu fejn ħajdaħluh. Id-djar tal-anzjani kolli kien hemm kollha kienu tal-lut. Nagħar kif għandha f'dar fl-aħħar kox għandha. U daħluh f'dar tal-anzjani tal-lut. Wara xi xahar marru qalu lu baqa' kif insemmi? Oh, veru kulħadd jirrispettata għallu. Qatmu kod noqsor kemm huma nista' rispett. Għallu mara pereżempju għallu. Għaw sur basta l-mużika, xieħ. Illu ma jgħedin iġi mużika għomor. Kolħat baqa jgħadlu maestro.
aw kirulbu illu ma joqberomon kulħadd jgħidlu profs. Għallhom hawnhekk l-istess, għallhom kulħadd hawnhekk għallhom. Għallhom u jien, għallhom jien, istess, inseġġi fikun, kulħadd jgħidek fucking għar. Waħda qasira fuq il-qrar. Ħallin il-prim ma jgħer. Kien ilu ma jgħerru għanda. Mhux teħet iqerda, u tanda mi qerda, tanda milli l-pater fl-aħħar kellu għarloġ tal-bultek minn dab tal-katina jħarġ biex għax kien sar. U dak kif raħ jibbadu daqal kemmu sar jibda l-arloġ. Għadda l-ħadu l-lu. U betta parsib ki u xteħet fuq u ħataf l-arloġ. Għalissa l-erru kif għadaw. Għallu faħdar s-raħt arloġ. Għallu t-tifnib sindu. Għallu ma t-tidu xintu. Għallu ma rridux. Għallu sindu ma rridux. Għallu ma rasomu. Għallu għallu għallu. Intaqaw zewġ kappillani fl-imkien, wieħed tara ħallu marta jewa. Għallu kemm inkwetat, għallu donna, għallu kell ir-rota ħadu jieni. Għallu qasqsart, għallu ħobbuna, għallu ħadu jieni r-rota. Għax tagħmel. Għallu fl-omelija ħadd li ġej għamel pritka għallu fuq il-kmandamenti. Għallu kif tasar fis-seba' wieħed ma tisraqx, għallu ħareslhom illum il-kmandament lo tisraqx, għallu min ikun, għallu jaħseb li qed tgħid għalih, għallu ġibek ir-rota l-oħra. Għan nipprova. Għaddi ġimgħa u jraħ ġejbi għarrota. Għallu ħadmet il-pritka. Għallu mhux eżatt, għallu x'kif wasalt fis-sitt kmandament ftakart fejn kont ħallejta. Jien ukoll kien qed ġej għall-mara miegħi, ma mbagħadx ħarrat l-aħħar tlieta tal-lista u ħarreġha bdiela. U Richard fakkarni f'oħra ma kienx fil-lista. Kien hemm wieħed kienu soldat u kienu confined to barracks, u darba mar għandi l-kolonello għallu seħ, għallu għandi bżonn imur ġimgħa d-dar għax se jkolli baby. U da għallu mela le għallu ribatja u għallu meta se jkollok il-baby. Għallu xi tisa' xhur wara li nasa. Kien hemm wieħed kien m'għaliex ngħid it-tem għax għawmin jieħel fuq konsonanti wahda biss. Għandkom tkunu tafu intom tal-università il-litri tal-alfabet speċjalment il-konsonanti biex kollha l-istess. Għawmin pereżempju jitkellem normali. Imma mbagħad jieħel fuq il-B, mbagħad jitkellem normali. Jew jieħel fuq it-ti. U kien hemm wieħed jieħel fuq il-K. U kien ħobb il-Coca-Cola. Imma ma setax jixrob għadda, għax kien ikun f'ħanut kien jgħidlu tieni ko tieni te. Kien jikwieta. Allora, imma għamel strateġija, għal nafx nagħmel, għal ħadd nara kemm indu biex noħroġ għadha. U bada hemm għandhom kok, mija bġieta mhux nittoħ. Allora ma ħdej il-ħanut. Bada joħti l-passi 123 pass biex jibidem. Ma sarfu d-dibbin, numru 9. Għammet għal fuq d-dallib nibdija, meta nasa fiħanu t-toħroċ. U bekk għamet, fil-ħodu, l-għada. Ma sarfu d-dallib, numru 9, u bdija, kok. Kif ma sarfu fiħanu t-għallu Coca-Cola, għallu xinu, għallu t-tini t-tini. Fejt ħiler, kellu fama li fejja il-nies. Kien hemm bdej, għajt jisma Giuseppi, kien jimxi bil-krozzi, u għajt kien jismu Carmen u kien itemtem. U ħadu għomlu hemm, għallhom uħdu għalajna. U għu nizel għakku bdeħ u d-dim il-xema, kellu il-dana u l-inkwatru, u nizel għakku bdeħ u bdeħ jitlu. U bat fħin l-lom għal, Giuseppi, neħħi l-krozzi. U Giuseppi neħħa l-krozzi. U bat għal, Carmelu, għajċa ħagġa. Għabbas Carmelu għallu, l-għalla xo maħħada ħagġu Giuseppi.
طريقة فشناية كنا مويهات شيء مهبور كنا نحن مكين يربح شيء كنا نربح كنا بلوترية تلو شي جمل وربحوا ربحوا الجمل وهذا سسنا من بيه نفسنا من بيه دمو رشو البيع وما رشو البيع هلا في الكار بارك ربطوهم ما رشول وفي الحمسة بدا سبيتشا نزل ودا الجمل ما صابوش وبعد لا صحة يا من رابورت وكيف دخل على الزوجة قال له جيتنا من رابورت أسير قولي الجمل الزوجة قال له غوانا جاي ترابي ما مش دعمل في توها رابورت قال له وايدي شكو لوركي شكو لوركي ياتي في الجريس يوم كافلة جريس كافلة أسناف انسان ماذا يكتب جريس في الكافلة قال له كم الحط بكلم قال له واحدة واحدة ويوم واحدة يوم اثنين أسناف جيرتها قال له واحدة يوم اثنين يكتب قال له شكين مرة يراجع قال له مرة الأخوة شنشات قال له إيه مش دونه بيوم سيرا شو عدد نسبة ويعدو أرادك الباستيتس فوق الجمل Ġemel fakritni fċarik toħra. Mela, kontetna bħel xie servis, għatni n-nis, u li l-minħabbat, n-serta li kien ħarbi. Għatlu xie smek, għalli Abdul Al-Razi. Għatlu ses, għalli minn erba saħan iż-darbit fil-ġimma. Għatlu lele, għatlu raġel jomna. Tnejn juma, tnejn juma. U qabel ma ġejt Malta għalli ġieli għandhom għall-ġemel. Niftakart fejn ġemel li ġieli. Il-aħbar. Ukoll għalli il-gżira. Għalli u ġieli ma l-attuża. Kidu ħanżir. Jele ħanżir de għalli. Jimmuż l-man. Il-mara indunat illi kif taf il-karozza tal-li hija minn dawk il-kbar tal-arriva li jgħidu airport biex jabba ħafna nies. Bil-vibrations tal-marna jibdew jinfetħu l-bibien tal-gwardaroba. Għadi għaliex ħa naqbad nagħmel. Lir-raġel għal xejn dajlu 16. U ddeċidiet illi ċempel lill-mastru daxxa u jiġi jara l-gwardaroba x'għandha. Għal mastru daċċa ġiva, għaddim il-gwarda Robba. Għaddim fattax il-gwarda Robba. Għalla sindina, tafxħaj kolli namen, għalla għan iħorġu l-gwarda Robba. Għalla nistenna li taddi xie karozza tal-linja u mbagħad naraw xieġbi l-ġaw. Għaddu kif tajt, jow, insomma. Dak daħarġu l-gwarda Robba u jgħadir bil-għed għat istenna fuq is-solda. U għara ftit tal-ħin, bla nistenni, jasab ir-raġel minn fuq ix-xogħol. U xalla fter xie fta xaħati għor il-raġel u da jidur il-kmamar u jisib l-mara bil-għeda fuq il-solda. Alla fejni! Da, feta il-kottuni, xammar il-ku. Għaltu, mrumumi! Alla u xaħat zgur fitta, di bil-bizar xarsi fej gwarda roba. Un għabat, feta il-gwarda roba jieġbiet. Allo tista fajni xinti tamil amġaw. Għallu ma nafxek mux xater minn nisi jur ma nistenna tal-linja għaddi. Mela, għallu ma jafx, meta tmur, u l-ewwel ħaġa li tagħmel, ma tmurx il-ġenna dirett, ma tmur il-purgatorju. Semmek naqsi kulħadd. Imma, li hawn ħafna forsi ma jafux ngħid talbu għallhom, hija li fil-purgatorju, pensi li ntum tistenna ħafna, trid biex tgħidha. U għatil biex id-dur, xtantem kobor, illi mux għatu għatil id-dur sajk, mux speċjali kummati. U dan, kif titla, mur għoddim San Pietro, u San Pietro jgħidlek, inti, kemm il-darba għalib tal-il-mara, jgħu l-raġa. U da, limit, għallu jiena, aħt,
U taħ Rolls Royce. Ġiħot il-gurbija, u durek għal-bisħab, insomma, d-dajem. U mitiħu, u marquddim San Pietro, għallu jinti, kem id-darba għalib tal-mara. Għallu jien, għallu, darba. Merzejt. Taħ merzejt, ġiħot il-gurbija. Mitiħu, għallu jien, darbtej, Audi. Spera mux għetna minn il-reklami u bajna. Għata ħawli. Għon zomma, daw għatta jinnek bil-karazzi, bil-Mercedes, u daw minnek, zomma. U il-ta għaw ma xulxin. U għed minnom, da, u iċċu, miski, u jnewa. Għallu xieċ dalek, għallu minn tixfer ħanki, bil-Mercedes, għallu bil-Mercedes fer ħanki, għallu maddi kem rajt il-mala dejja bil-roller skates. Bella, waħda mara kienet taħdem waitress u kienet id-dumma ta' sali t-tarb il-ħaxija u darba minnhom x'kien waslet biex ma tqajjem il-ħar peress li kien tarb il-lejl. Nesat iż-żarbun u daħlet fil-kamra tas-sodda inkiss inkiss biex ma tqajjem il-ħar. U fis-sodda tara tnejn min nies taħt il-friġ. Mudija qabdet is-siġġu. U taħti fuq il-sodda u s-sidġu kif sritu għasab marra l-min kienem taħti s-sodd, taħti l-friċ. Nizzol. Nizzlet fil-salott u s-sidġi r-raġel u t-dimit televiġi. Għalla, ma s-sant ruħi, għalla don kħeġaw mogu missirek, għalla, uħobba l-maltem braħdu għawek, taħjtu t-sodda taħna. Beda jsegni fuq il-ġenna u l-infernu fakkarni f'dak li mar l-infernu. U Satana għallu smom jek tittasem. Għallu għanna l-infern tal-kapitalisti u l-infern tal-soċjalisti. Għallu tittasem. Għalli għallu ma għallu rinnara xenna u għalli għallu tħol saqsija. U da mar fl-infern tal-kapitalisti. Għallu għax tamlu li mekin ġijaw. Għallu għallu ħanajka għallu. Lew l-imblu ġozzejti għalli għallu. U bat l-imblu ġozzejti. Umbar biex fuq il-faħam. Għallu ma taġob biex, taġ biex, għallu ħammanna tal-oħrajn. Umbar għan tas-soċjalist, l-infer tas-soċjalisti. Għallu nekk il-tom biex tamluni, għallu nekk għallu l-ewel l-imbillu karru ġazzejt għalli, umbar ġot i, umbar ġot il-faħam. Għallu ma nittu bħal tal-kapitalisti. Għallu minn maħra daqqa ma nix zejt, daqqa ma nix tħi, daqqa ma nix faħam. Għallu daqqa jisob, għet jisku jajdu xaħġa ragoffar, ma jgħal ma nistix. Meldana kien hemm dan il-bidwi u kellu tifel ġu f'min ġimil tiegħu imma kien ħażin ma jrid jagħmel xejn. U darba kellu l-papri qalli ja Marija Santa qallu għandna papri sbieħ, qallu mor il-belt, qallu itla' fuq is-suq, qallu bih xi papra minnhom, qallu frużhom u ħodhom inti kemm tagħmel xi ħaġa. Iwa qallu ġej ġib il-papra, tara l-belt biha da issa. L-papra biex jara xejn. U għaddej l-istra stretta dik il-ħabta stra stretta kien qed għadha. Għanda l-fama taħħa, u għana t-tfajla, u t-tfajla kif raġel, ma donna għadka u mustuż da. Għadku t-iġi, għajja, għalla mandi x-flus, jena għalla, għadku t-in il-parra, għalla għajt. U martella tu fuq, u taċkja bħagost, għalla għad parra. U daħ kif l-estew, taħt għadet għost, għadku narġaw. Nessa mandi x-flus xintik, għallu untik, għallu untik il-parra l-urajin. Għalla għajt. Raġaw marru, raġaw għahad uħra. Nsomma, ferħandak bil-papra, se l-ura għamortajja bil-lu. Dafda għadda bil-papra ta' t-iskos, ta' samitri, tkun għaddija kawazza, u t-tiks l-wasija. U ta' għabbet jgħal, u ta' papra pa' t-tiks l-tinisija. Ella kem ħata maraġa, għallu ħa, kem trit, għallu ħaxar lira, ħaxar lira, għallu bu. U ta' marri t-tar bil-papra. U missiru kifraħ, Għalli ju Marija Santa tanti ċuċ, għallu għaskerdek xila ġbeħ papra. Għallu mela, għallu ħanajlek bax. Għallu ħat nejka ta' papra. Papra ta' nejka u għaxar liri ta' papra mnejka. Ġej,
تهدوش عليك ما نضيعش لك واحد ابو فايل ريتشارد فكرني واحد مريت بيا مرض الطبيب اوكي فراح الطبيب قد انفستاه وقد صحيح انت تبين لا انت تشرب لا قال له في الساس كيفين قال له في الساس قال له عند المرأة من الزاوية قال له شكر قال له كلا داربت في الجمعة قال له ما عليهم قال له ما استنفتي الدوت قال له عشينا قال له سفت ورامه قال له دك واحدة مسكينة قال له قلت ادهن علي عيطة شكر وكلا داربت في الجمعة قال له قال له ما دعسك لا قال له عشان بدك من جهر قال له قلت اطيح قال له شكر قال له كلها ضربت في الجمعة قال له قال له رديعة الجمعة بدايك قال له كلها ضربت في الجمعة Il-kosta ċajtu għadda t-fakka t-fakka. Mela kienem t-fajna modernissima, s-suq il-motu, jisam iġnuna. Bum, bum, għadjem il-għom il-jem, kullħat jisam minna, kullħat ċaħat jitħol fil-ħajt, ċaħat juħol bil-biza, jimur e, għax ħas jisajmu. Għadu darba ġita ħazin, u strina baqa tal-kol, u kena t-darba din San Pietro. U San Pietro għalla ġieta, għalla ħanna rida xej. Sì, sì, sa, è sempre la mamma, ma adesso mi sono in fila. E beh, vero, vero. E insomma, la cane, quella cabba fake, già ci ne ho pietato, tanto, la dubbia, le dà il posto da c'è, ci si fa, sta da c'è, ne sta da c'è, ma le dà in amo, nara, e le dà. Oh, beh, dai, ora la gente mi sta parazzi, buongiorno, ma guarda, qua, dimmi, mi fa, ma sai, ma, ايه اللي فعلوا ما اتنوحلوا له راجيلا انصم انصم خلقوا من وريا قلقوا من وريا والجميل والجميل تغفرية وحن منه يا جدي ايه ما يستشقوا انا تتلي ليه لا لا اتنوحلوا له جوية دا سيد قلتوا سنت لما ايه روحي قلقك تتلحنا ينفعنا عندك قلتوا احيار نقول لنفع قال أما روح من الجدة تا أشو داسة تطع بالاسنا السوا عند شيء ما نستدعي تيا يا فوق لما أنت ما تفوق تكشفونيش استودعي لزبا واحدة لزبا واحدة على قلبي تلس أوف تاود تلس أوف نيكوركا أوكي مش ملا قدين في المستاش تاوسو صحانا ممدتا ودا في السياة تبار مفسناي قادو كم سبيتشا البونتيفيكال الكاتدرال و لالبا البيانيتا الكابا مانيا رأمين زندال ما يفلاحش ودا في السادستية يتكشكر ويدو فوق السادرتار هاي ماي ماي ما دون جوزيب ما يفلاحش Ai, mai, ma il flash! Eccellenza, allora, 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 tennis, che situazione tana! Allora, me, e ma lo, che sciarbo, ti! Allora, Don Giuseppe, che sciarbo, e tu le scopo mario! Allora, musseo, eccellenza, ho fatto io, allora, da che mi penso a sì, che segretario, allora, eccellenza, allora, una posta, allora, blad, ilma, usa! Insomma, U persuadi. Oh, ed è su, ecco, da, os. E ta, eccellenza. Blat, ilma, usa. O da, hai reggi. E allo tu, ci sei, allo stima, reggi. E ora, allo, allo, ma che ci vuole, da, no? E ma, eccellenza, qua, e nele, blat, ilma, usa, ma, allo, se la andavo a luci. Allo, quindi, rangia, o tra il film. O da, me, ah, alleluia, ah. Grazie, alleluia, tu ci sei qua. Ushitan, maiarash, nislam, nislam. Il van, tassoliet, bel madre, o bel novizi. Don Giuseppe, Don Giuseppe, sciabetti. O
dan bil-bani kum se joħroġ minn. Eċċellenza, dan ma kienx joħroġ minn il-mod, ma nista' ngħidlek bir-ranġa. U dan, meta jew hemm għall-blat, u sa patalot imqatta. Eċċellenza allura. Problema solvut tal-huwa wara patalot. U dak, niżel il-patalot hekk u se jibda tieni. U eċċellenza allu mhux hemm. Għati, għallu għati, weċċet, għallu xebbet għu ħagġorta. Stenda xe, kif il-madre rat l-indan l-apparizzjoni jek bil-patalot frazzu? Ma jek, i, d-eċċellenza. Mela, kunem ujħed. Sejjer l-offiċju, daw daċxie bil-ġesti, ġifiri ma nafx il-sama, ma nsax għat l-offu. Ma xmat l-bada, fuq kif naħna. Sejjer l-offiċju, u tira t-taraċ, u kif naħta, uj, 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 Uy, tibda iżżid, mhux ma jkunx fis-sodda, bil-qiegħda jiefan. U dak mara titani, għallu dott għallu għara sa dam għallu x'ma niflaqx taqallu. Għallu għallu ruħi għallu dim qed toġobni xejn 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 għallu għax nibżgħal isa naslu. X'inhu qallu? Għallu dalu ġej kollu! Le tagħdot għallu nippruvaw kors ieħor pancakes, jew jibdaw id-dosa. U da jibla, u ruġi jiżdied, u billej, u bil-nar, ma jistax jorqod. Għallu dodu, ma niflax, għallu għallisni, għallu ġi, għallu ruħ, għallu tre wahdem, għallu jimma zgur, għallu zgur, għallu. Iċan bedda jirranġallu għallu operazzjoni, u da' jgħat jemmek fil-sodda għara l-operazzjoni, depression fuq, ma jirda bxej. U l-mar għallu għedat, għallu ġus, għallu issa, għallu kif maħorġu mill-isptar, għallu għallu maħorġu morru teatru, morru, Lele, għadlu bil-nistar, għadlu sa' jendob dritta l-ħajjar. Naqta n-fastu zewġ il-bisi, għadlu għal-imdab, u da' somma kaxkif ma' dritta l-ħajjar. U da' l-ħajjar bila juħadlu l-dej, u da' kif wasal għal-fon tal-qalzin, għallu skusi ser, għallu inti, li ma' naħat il-partja, għallu issa xorta. Le u xorta, għallu, jek ma' tuqqa ċattent, jgħadde kuġi, jibda minna. Bidu, U t-talima hi, illi talib jista jitannem xi ħaġa ma tħajjad. Hawn x'attieħor x'attieħor x'emergenzejx li jgħid ix-xajta. Herbert tibqalet. Ma naħseb tal-ħajjad għandu waħda biss tajjad. Għandu bżonn naħdu daqsxejn tal-għajnuna fija. Kien hemm mara u raġel tal-affari tagħhom, kif? U daqsxejn wellof daw, u wien qed tagħmel libsa ġdida. U ma kienx waħda minn dawn li tmur f'ħanut u tixtri libsa lesta, imma qed tixtri drab, tmur f'aġenzija apposta, hemmhekk issib ir-reception, jassenjawla ħajjat jew ħajjata, tmur fil-kamra. Joħuħsib kollox u l-ħajjat, jom l-ħajjata. Jaħdu l-għis, jamlu l-libsa, tiġi għal-provi, kollox u mazza. U dina marret, u meta daħlet għant il-ħajjat, sabet u għed taljan, u għed minn dawk li hobbi teftef. U jmisla, u jmislem, u japprofitta ruħu kull-imkien, u dima ħarriċ meġi. U meta marret id-dara, l-raġa għatlu ġimma d-dihla sajma mik-prova. Għatlu ħajat iġimijaj, għalla mela jen istoltu iġimijaj, għatlu ma il-ħajat tajjan, għalla fimtek, niġi. U iġimma ta' wara marru, somma, prova, u kif tajjan raġija ma' raġen, ma' taċħallust, għaxe jgħidlek il-lumma t-istax ta' profetta l-għu,
u meda jiprofa jidurla u jidurlen u jiprofa jajjenax. Fl-axħar ġitu għede, għamat il-ġibsa, dik il-ġibsa l-iqa li kollu, għallu t-ilx namlu la butaw, u butaw. Urraġi għallu t-ilx ma namlu la xej, għallu ma ħaslu kollu. Dana, dana kien hemm żewġ anzjani, għam daħli fi sbi sewa, u marru jagħmlu medical test. U daħalet il-raġel l-ewwel mar għadet barra, u nfistaħu hekk, u fl-aħħar it-tali bħallu sma għandu fis-sess kif intom. Ejwa dot, għallu għandi laħ problema fis-sess, għallu. Għallu x'ġara, għallu għax qosser fajt għallu. Għallu meta nieħdu l-ewwel waħda wara jaqbad li part kbir. Għallu meta jaqbdu t-tieni waħda taqbad li fuqha b'rosħana ta' diburi. Għallu goduż għalli qatbas fajta. Għallu max taqbad, għallu ma nafx taqbad qatbas fajta. Daħlet mara. Nifrista, fl-axre għalli sma għalla fissess intom kif intom, u għalli prudot fija tal-li għahna u. Għalla xe raġel għalli, li l-ewel jgħabdu bad kbir, u għalli mux bil-fors fija, l-ewel wahda jkun jannar, it-tin wahda jkun nofsa u s-su. Dal-anzjan kellu xewqa fħajtu, xewqa kbira, illi jishtri sports car. U deveti għu għajin semmut u manix u fl-axħar insomma xaba li flus li kellu u xtara del sforzka. U għaddej bija fitri għal-issana għadomla u beda jtija kem jiflax. Daqqa wahdi għara ta' traffik ġej del-polizija. U doqlu u da' liktar jafsila. U ta' traffik doqlu u da' ktar jafsila. U fl-axħar tal-anzjan għal għarajin għal għatma għal ċitazzjoni fomri u s-sad u parkja u għafem u ta' trafu għafdeħ. Xarix ta' traffik. Allo ħabibti ħanajdek, allo bil-ġimgħa, allo bil-ġimgħa sieħa ħolin, allo ħareġ bil-lif. Allo kien tieni raġuni waħda tajba, għaliex soqda u kissebqa nkollu ħanajdek itlaq. Allo x'ħanajdek ħabibti, allo l-mara xogħol serilu allo ħarbitlu ma' pulizija, allo ħsibtek ħaġġi bil lura. Kien hemm koppja. Ma kellhomx tfal. U il-mara miskina dejjem hekk maxxa u dispjaċuta jaħassra da. U ir-raġel maċo, mhux int, mhux int! Ma mhux int jiġifi u tikbi. Ma kellu ma daħħal teraz mhux sew darba tiwaħħal fik hekk mingħajr raġuni ta' xejn, għalha da, tibgħu tmarru tit-tabib. U dan ma non tittabi, ma non jow jieġi. Insomma, dal bambi tu coraggio, alto, alto, ma un raccio di tutto. Mu, ma lega, ci mi hai. Insomma, fa fare per sua dietro. O mai. O, ecco, ma non ti dici un po', dai, vuoi essere? O dai, esaminata, vi. O, l'esta, o, sei che c'è haggia. Alco dot, alco, alco, ma scusi, alco, hai di fi. Lene, lui, la conosce. Ah. Ah, guarda, titkien SP, sana e perfetta. Oh, uħarġi, all-right, ċalda, all-right, sana e perfetta. Oh, non so, se ti tħolinti, xe għal-buttata, sa xe ki, all-right, nisa u daħalda. U jesaminaħi tabibu daħma t-jellem xej, u daħ għal-buttata ek, għal-busajja 6-6, biex għal-sa jiftir. U għek jittawwa nek, u raħ jiftir. S, S, P, P. Uħarġ bħanġra daqsiex. Ettara, għalla, ettara. Għallu xinti S, P. Sana perfetta, għalla jina. S, S, P, P. Sano, sanissimo, più che perfetto. U bdew jitġildu, reġo bdew jitbu, jabdi bdew loħarta. U bdew bħarġ biex jara, biex għadġiġi. Tot, għallu, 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 Eħdu għal-għara, SSP, saħmu, sanissimu kju? Leħle ruħi għallu, SSPP, serve solo per pisciare. Kinem, kinem, nuqaw, spizja, u dakin spizja karraħal, u kien kfif daħiħu praffarijiet sew, u kien jiftaħ kmini biex ikun zgur jirranġa kollox affarijiet u da fetaħ passotu fil-pjazza jibba raħal
U dakinhar insilta dawn il-klijenta kienet waħda tal-mużew. Buongiorno, Sur Paolo. Buongiorno, signore. U li kif tajjar buongiorno, Sur Paolo, tinduna li kellu mkużat miftuħ. U mfixte, buongiorno, Sur Paolo, buongiorno, Sur Paolo, għalxu, iskise, hija miftuħa, illu. Hija, li kif taħ, signori. Hija, għalxu, ma iskise, hija miftuħa. Xieċta, tinduna. Insomma, kena bżon xie ricetta, da? Alla ora me c'è aria alla han fallati le nella o ad un affitto o di te non ci vuoi su qua o da che fai già dire al sigo e mamma madonna papa lo cosa mi sto ale e ci ha spesa lì la mi sto insomma qua affitto le giangiti buongiorno su qua buongiorno signorina signorina alla alla sta di spiseria ma lua e ti Allora, stai signorina, metta a velatli la spiseria miftuha. Ma che c'è la spiseria di Tawaluc? Io la vedi se devo forse la tuccia al suo. Io vorrei dire, se va. Bella, ċajka xtaqqa ċaħda serja għal-ġrat li kuġi ti għaj keċċaħu iċxol. Daj għadim fattika fl-Ukanda u keċċaħu iċxol u ġi għaj tini u għatlu. Sej, ta' ma' fejkeċċaħu għallu li jifa, xin hopp il-farfa. U għadu ma' jessa xin hopp il-farfa. U bħadim l-istoria ta' kienet sa' s-sir-konferenza ta' ġus ma'uda fuq id-dritti ta' tfal. U kienu sejri fuq ajru plan il-segretarju tal-ġus maħuda, il-Papa, Trump u dat-tifel tal-iskola. Waqt li sejri kienet sassir l-Australia, waqt li sejri iġrallu sara l-ajru plan u għalu sajkonna naqsu. Immandu l-għaw li parraxi mux kien jemet li tal-bis. U minn sejħodu, għabess Trump għallu kien, għal-President tal-Amerika, u pup li bess u għabess. Unbaħ, il-President segretario della Giusta Maduda għalli għek ma salva xie, mussa s-sigre konferenza, libes u għabes, u fatta l-Papa u da' t-tifel. U l-Papa da' fuq t-tifel għallu għinti għadek zaħir, għadek t-tibda d-dinja, ne preferi li t-tiklu għinti l-parraxut. Għallu li għasalti ta' t-inkwi ta' xej, Trump għabes bil-basketta l-iskola tijaj. Ok, kien hemm żewġ skrivani rġiel daw fl-uffiċċju. U wieħed il-ieħor kien jibied tantaħ. Ara mal-paga li nies immorru nieħdu waħda. Tgħidx kemm hemm dar gżira hemm erba' tfajliet. Toqgħodx tittantani, ħallini raġel tal-familja li jieħor iċ-ċeżna ċeżna. U issa din 50 euro fejn se tfossa inti jekk hawn iġ-ġemma. U le, toqgħodx tittantani. Tantaħilix, ta! Insomma, Insomma. U għallu ħarax ħanajlek, 50 euro jmorru fil-nofs. U le, 50 euro raġel ta' qarħa, xinajlek namlu. Għamurru. Nidħol l-ewwel. Jekk tkun tajba, idħol. Jekk ma tkunx tajba, nifranka lek 30 euro u xinti, u mlili u tidħol xi. Somma, nara, korrejt għallu nmorru. U marru, sabu dal-bib, insomma, għallu il-prozontus għallu għan il-tfolju l-ewel, insomma, kif tegna. U daħal. U ħareġ għar, insomma, ħin, għallu ġus, isma minni, il-franka 30 euro, tijom li li, għallu għax miex tajba tjejti ta' għallu mariti għaj, aħjar minna. Għallu le, sala għarbitni għan il-tfol, ħallini, għallu sma minni franka le, għallu ħan itħol u daħal. Għaddaħinu ħareċ. Għallu kar, għandek raġunta, mi tajba xejdi, mali tijak bil-ħafna ħjar minna. Oħra tal-rar.
kif ma jimpurtax. X'għax u għandax bil-oħra. Bil-wifa, għaj. Bidin u bdin. Iħan zomru daħ, id-dal kamera, u daħan jess. Ok, mena kienem t-nejn il-taqof bil-belt xirġil daw, ġuventu rek, imma t-għadda xej għandhom zmin. U għedilur, għallura kemm li ma narak minn dukonna l-iskola li kiena, għax minna kujir rabbantaw għedil, għallu għam il-baj ġuvni u għor bħali għam il-bħali, għallu ma fissess, jent kifint. No, għallu jinxejta, għallu nisbitċaj. Għallu jilejna, nifagjeta, għallu għara xtaħmen, għallu ġirini namen, għallu da kull il-ħobs. Il-ħobs, għallu ġandu xa, għallu isma minni. Mara, n-tomu da xkini għallu juqt mommu. Għalla maħda flok zewġ panini erba li għolis għalla xol. L-ibba panini. Xe. L-għadda. Ma sitta minni panini, Sitt panini, non è passato. Le anche zonno. Insomma, sitt panini, c'è. Guarda l'altmenia. Non ha messo al buco tal dove da mesi al te, insomma. Ora sta al forno, tal hops. E tu lo frusciurti era hops. Ma dice, allora, da quella rido per fa comli. Allora lei ha stato una del zonno da chi bisi. Allora lei che rido a me. Sa kemma toħra ċuħra, jom mara uħra raġa tiħor. Mela, t-nejn uħra taqrarga, t-nejn il-belt. Għallu xmur, għallu tħalt tal-belt, għallu minu kol, għallu t-iġ kem ħabja ġiħidu, għallu x-laħħar mort s-assistajja ku mort il-er. Għallu l-er ma nemmem xej, għallu li għar jissa mut bjom, ma reċe l-er. Għallu xma minni għem di piknisi, għallu għem patra, għallu kollu xjaffir le. U le, xinżaw kolla ħmerijiet, għalli għandu għetok xo maħfru li jizgur. Għallu isma minni li għakkin t-tmurem, i-prova. Un somma ċaw, t-tenu, u dada għalli l-belt, t-tenu jħed. U su bedel t-tinniznik zun għalli kuxen, saqtajk i-prova. Insomma, u daħar. U mar għallum patri, għar, ma u ija, kem marra, għallum fil-konfessjonarju. U mar, u għara. Għallu patri jena għandit duboxa, għallu xandek, għallu jena għobbi mur, ma nisa, għallu mux bitforza għallu xbattir li ċim xbatt, li għallu ma jimmi sewġ għam sexu mur ma nisa uħra, għallu ħajaw mur ma dik tiktar għalla li ħamra, għallu għaw ta tiktar għalla safra, għallu li, għallu nafmi la ta tiktar għalla għantunira, għallu laqqas, u baw sejdi nebdaw, Insomma, spiċċa grara u ħarġ, mil-belta, mil-għadit l-ohra u ħarġ. Inta għama sieħu reġa, Għallu għaw għarax minni, għallu jgħaw smajt minni, għallu għadnara kisa kuċċa kardal, għallu jgħu taħ, għallu kif mor, għallu insomma taħ, għallu jgħaw, ma taħx ta' soluzzjoni, għallu għas soluzzjoni ma taħnix, ma taħx kertan indirizzi. Tal-ħok nil-Marti u t-għandu għizzadu l-mara marru għal-ħanimum l-ġamajka u għal-ħaxija marru jieklu. Insomma, bad kulli bżonni mur il-toilet. Tafu n-taw il-toilet fil-ġil bil-pixxaturi, kull ħat jara ta' xuxin u ta' kfeta ħer u għendej liħor u bada' jħare silħa għara da' għandu ta' tu parti għaj fuq il-parti li għaj. Da' din jowaj. Għallu, kull-jum zadi, Allo, look, allo, your tattoo is like mine. Allo, it's for my wife, Wendy. Allo, mine, do you want to know? Allo, mine is welcome to Jamaica and enjoy your holiday. Kien jam daħxet il-fall, uomma, u kien għadda kien bitt l-iskola, u marri xo xieffaj tal-iskola, xikkavjar u l-kodba, administration. U dejjem f'kull ħanut insomma jew marru ħanut dejjem irridu x-xedek xi ħaġa xi rabu fiha insomma u vvendawlu tette bżieda. U jekk insomma jgħidu biex tikkuntentom huma għandu għandu tieni tette bżieda insomma għal neħles minnhom. U nafhom insomma dawn waslu d-dar u jollhom dar bżieda insomma daqqa li tuħda fuq il-kabar tuġabu għadaqqa li fuq dar ma' jum.
somma minn ewwel minn hawn. U waħda ma taħlu f'ħamra l-maxxa insomma, qas hija foda nitlu fejn jogħlu bżieża, u għadha ġej ġorlogi. U għażżara, meġa ma ġabruhiex. U nasiema ġi ir-raġel insomma missierhom mix-xogħol maqsum qasma. Daħal jiġri, għamra l-maxxa, u għadja nagħmel faċenda li ma ngħidlekx. U kif l-estaj ħajn biex jimsaħ. Xaħġa l-gurġa għadha. ċempel it-tabi, malaj malaj, għallu dak, għallu ejja malaj, għallu għax, għallu għallu faċenda, għallu għafxa, għallu għafxa għrajta. Uġi it-tabi, insomma, da, ħanara, ħanara, ħanara. Fetta il-bagani għu da, bada jgħamax da ġaġi għu da. U kif ħajra, kif faqad il-mużika. U t-imbieħ. Daħħa s-somma, messiru. Għallu għaj li dot. Għabbet il-tabib, għallu kellek bassa tal-baxra. Kelle, tell me you talk. What do you show? You show. We have been knocking on. You remember? Tell us you. The traffic is bad. Oh, special patata. What are you doing? That's why I came down to sell it. I think you know. Per day, I'm going to have to make an ask at the bar. That's why I'm going to have to make a commitment. I'm going to ask for an ask. I'm Jo, għallu ma għandix taqlu għax għamlek għal nofsi l-għel għallu joħroċ il-xietan għallu jitfaħna ġaqbar. Għallu għallu n-nisimma għallu le għallu n-sena għaddita. Għallu jinħal għaddita għan qassar għallu għan il-flax jizjem dal-bar. U għadda da, kutu fasallu di minn kibbu, għarreċ bieħ u xietan għallu minna nittaddi minna ta' nofsi l-għel. Għallu għaffilli s-sini għallu biex taħfilli għallu għattaħm ftuħta għal-qabar għallu l-talem. Għallu li għaffilli għasra għallu muħonx naf għallu dal-bar kollu għallu għammu. Allora x'kan qed qallu tagħmel dal-boħra, qallu minn hemm tgħaddi, qallu m'għandek ċans teħlesha. Jo għallu żgur, qallu minnu fili qallu. U sejjem qallu fejse, qallu hemm x'għandek fuq dar hemm. Qallu mhix ħotba, ejja qallu niġi palaw. U m'għamilx dak. U wara ftiġi ma taġi wul toqgħla, u qallu wara, qallu mela parajt ruħek, qallu kemm ġejt tajjeb. Qallu ma parajċek, qallu dak kien għalli għaddejt minn hemm. Għallu l-ewel, għallu għim nix kitar għallu bati ma sejja, għallu xaħda għallu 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 Għallu, mur għallu dal-boħar għallu emmek t-nżel. U sajjer dak għallu, emm xandek għallu sijar, għallu sijar, sinjur, għallu sijar. Ejja għallu, għallu, għandek xaġa għallu, għallu li, għallu ħodba, għandek għallu li għallu maħadi. Li għal kellu, tifellu me ta' spiċa l-skola, għal-għadonna dan li għamil xejn id-dar dejja ma' u sur blaħan. U kena ma' sfruta xaħdejom, Għallu, ħadmu għal l-ittifel, għallu ma tanċanti xoħal, għallu li għax bil-flus, ta' għallu jitallem xaħġa, għallu. Għallu għanna jitna flus, jibbatu għan tri, għallu għallu mu jitna nista. U, mela, u, bidi għamillu għara, dan si għallin. Ejf, għandu, għandu t-nejl il-bam minnom, li għadu jgħak, għallu t-nejl, għallu jgħak. Għaftit għallu, dan formatura, għallu jgħak, għallu t-nejl il-bam. Sewa, għaddaftit għingak, Għallu dan martel. Ej, għandu trejn il-pa. Għandu kull-marajn u kollax għandu trejn il-pa. U saru xid-disat, saru ġenalli kallu. Dan il-mastru għaxa, għadda n-rokin għamlu di għamlu pipi. Għadda bita għallu smallu kollax għandu trejn il-pa, għallu għandu xid-dajn pa, għallu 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 għallu
Allora, allo sai, allo sa anche lì, all'unico origine va a setto ora. Ti permetto un'itlita categoria veloce? Ora, ma non mi dà un disagio. Ma che devo dire? O sarà che? O che ne fessate dopo? O che dava i gemi show, la patica, poi muore con il bar. O che dava i gemi se prima la dia di gatto. Da una ciambia, poi lei non dice, flacca ma se da bambino ma fa che gettare. A tu ha cercato, ma da carmini. Li kreb toħol ġu d-dolbi, jinde jennu sakraw ġew, jisne s-sattura tija, għadnu li laqqat ma toħroġ, għadni ma daqs s-sekja t-tibieta, għadni s-sum tija, dak t-tibieta, jindu għadni b'dawra mandi. Issa, dak jinn jentni, għadniklu, għadmejda għadda t-tima, u li raġa għadlu ġan, għadna għam xin għan, għadlu tafli, għadlu 50 sena għamna z-zawġna u għadna Għacċem, perfett, għakku li għamina minnek, għakku li ċelebra kif għamina daklina. Għalla mi 50 senin u fejn u storna fxa minna, għakku li ma jibqari ftakar, għakku konna nżajn għarbeni. U għadda njitlu fuq il-mejta flinki. Għalla u sta 50 sena xitinu nara u jxuxa, għalla. Għakku li għakma ta' miċek, għakku li għakku għadda għadda għakku li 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 Wayne,
ħaġa biċċa fiħa, sinjura, dik li sennik tomek, ma ma tifix kix, għet jitam, setta jgħatlu għen, tifix kħen. Daka, għanzi, għanzi għan devantax, għanna ma jgħad darba, għen, għanzi kollu. Għen, li kellek, fota għon ġejjin, daċċa li jumma. Għen, il-morru sal-bandli, fota għon ġejjin, daċċa li jumma. Għaddim ma, jek inti kunti tiġbet l-attenzjoni l-wihet partikolari. Għod il-ta, per esempio. Għaddim ma, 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 għaddim Għal-beneficju tal-qatu, għal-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 
Tiċċassarek. Għadlu ħana, għadlu għadna għarek kissum Fabio tek, għadlu għadlu t-derin ta' xeħraġe maturek, għadlu għanka għandek ċertu maturità fi ċertu għadlu nistan applikali ta' għalla benefiċi għal-għatina. Għalla grazza, għalla grazzi. Għalla għarafuglja ta' applika da' maritar, għamlet bi. Għatiet il-mar, għalla għandek għalla veru ġiti ta' għalla. Veru sitt wahda tal-għal. Alla konti nsejt l-għaddikar, għaddi biex nifkra nis għal-ħares li jessuf, għalla naħseb lifta, għalla għaplikat li għal-benefiċi tal-għat. Għaddu il-għu għamara, għaddu għas maħtaħti li xirkużak net taplika li għal-benefiċi tal-invalidità. U dim il-mara, ma, u dim il-mara, mara, kważi 60 sena, ħares li l-mara, uff. Għarra switcha un tider espressjoni ndejqa u jgħaddi raġel l-idea. X'għandek mier? U x'għandi minn tixtar? Għabba dan li ġoġeħ tajjeb, laħa minn paħbaħ u ċikra, taw il-bik ikun. Xejn ma għadda li tajjeb. Għaddi li kumpliment, għaddu għadda li xaħġa tajjeb, għaddi li kumpliment. Għalla ma għadda li xaħġa tajjeb, għalla mbedek għalla għadda li fil-vista perfetta. Koppja il-lum xe 50 sena daw nizzewġin u kienu daqxie jisajmi. U darba fos l-oħrajn, bil-lej, da' ġanni, bedel fideħ, jaddija minn fuq hemm u minn fuq hawn il-mara kien kważi rieq ta' għamiti. Daw aħna speċi ta' x'taq u baqa' sejjer. Jgħaddex hemm u l-għawa' minn xi kwarta sejjer u f'daqqa waħda ġanni waqf. U bħedja għal televiġi. U l-mati għu n-furja. Għadlu t-istatek, għadlu konċaqla t-nilaxxejn. T-istatek jisġata b'daqqa wahda waqt. Għalla s-sitta r-rimu t-istatek. Marija Angela, morus għallija Marija Angela, tfajla, uħi ġalwu darba mal-boyfriend. Għu jirġa għattela narna, kappa l-familja n-nannu. Għattela ħanajle, għattela ħan tikpari, għattela mġbili jirġa l-għel darba, għattela ħan tixtaħu il-ħajja, tal-għel darba, għattela t-taf sta' iġri, għattela ħanajle biex sta' iġri l-lena. Għattela Federico l-għel ħagġa l-ħagġa għamel, għattela ħaj prova ibusek. Għattela mmenti għara ma tħallix, għara ma tħallix. Għattela ma sta' jgħamil. Il furboni, għaltra jibda jibba basket il-solar ta' fuq, jiprova, għaltri mara ma' mpoġa fil-ħallet, għaltri mara raġa, għaltri għambata, uċċu, uċċu, kolla li stessa, għaltri għambata jiprova jitla fuqek, għaltri għara ma' tħallet jitla fuqek, għaltri għaxem mek ikun għedid dozzonu għal-familja ta' għaltri għara ma' tasalxa da' kistat,
Ara ma kallex jina fuq. U ma jena njena, ħagġi. U ġiċ sarin, l-ok, daħna tinti sinkis, u taqqa wahda isma nonna. Fessit, laqa daħra bli. Nistenni, erajn. Iva, mamma. Għalli kif morna, eh? Nonna veru, inti bnidma tal-esperienza. Ġarezzat kif għakli jimmi, għatra ġibx jiprova jibuxni, għatra mela ma għalitux. Għatra mbaħt, ġibx jiprova jibba s-sulat ta' fuq, kif għakli jimmi, ma jina ma għalitux. Brava, brava ragazza mia, għatra mbaħt, għatra veru, tu sej għami kif għakli jimmi. Kif għajti zonora familja ta' għana, għatra daqqa uħġib, ġib biex jiprova fuqi, ma jina kon pronta, dort u tlet fuqi. Mela, kien hemm bar u dan bar kienu jilqgħu ħafna nisa u ġuvint u ġuvint. U kien hemm wieħed ra waħda u laqtiet wieġ sajjetta u għalla x'istek għatlu koni għalla rrid niżewġek. Għatlu waħedik, għalla meta, għatlu għana. U d-deċidew niż-żewġu, u z-żewġu għadda laqas nissaw xuxi, nisammu z-żewġu, u l-għabalaj. U marru d-dar taħħom, dan u miġu s-solar ta' fuq, għanzi mirefaxħa s-solar ta' fuq, taħħa fuq s-solna. Għatlu ġoni, għax ġoni b'nismu, għatlu jina għamil id-dar inza. L-għaj marru għanistella u s-meċ. U dik għanna ħafna problemi fiziċi, u l-għu ħagġa li għamlet għabda il-parrokka u l-ħieta, u ġda fil-ġem. Insomma, għanna għada xie għabda il-parra. U bat għagġu għanna xie għara dentatura, għadda dentatura, u ġda ġda tazza. Insomma, għagġu ussa għanna xie għara riġlejna. U da xie għadda z-zarma. U bat għagġu għanna għana għajni għata xellu, għata xfalza, u għagġu għagġu kaxxa. U da għadda għedda l-istompu, għalla kon, għalla għamurnu bieg l-esfer, għalla xma nifraħx għalla l-affarijiet, insomma. U nizel l-esfer, u d-għadda jgħu bieg, għalla għara jinxi nġrali, għalla għajt l-kont il-dinja, insomma. Insomma, maċi l-estit, maċi l-għarra, dopo għalla din. Għaklu ġoni, għaklu l-est, għalli jena, għadda għadda għunja għu sferri. L-istess bar jittaw kien minn nies. U di dar ma mhux niżewġu insomma, li jmorru flimkien. U marru flimkien u daraw il-flet, insomma. U wara kellhom li hemm kellhom jagħmlu insomma, kif distriħu da, uġu minn fuq, insomma, għamlet it-tfajla, insomma, il-raġġa, qabeż il-ġuvni, jew ir-raġel x'kien kien. Għalli jina naħseb li inti, għalla jina naħseb li inti nerġ għalli. Għalli jina nerġ naħseb taħdef l-operating theaters. Għalla kif indonaj, għalli kif indonaj. Għalli għax inkollu taħseb li jidek, għabel kullħagġa li nisbidek. U dik ħarset li għalli. Għalli jina naħseb li inti għan estetista. Ista kif indonaj. Għalli għax maħassej ċenta għalli. Mela jina jisla dan l-università, ovvjament, għal-għarżle, dana, u ovvjament, tal-linja ninżel id-dar jiena, u ċeħta, kummerta tlieta jiena kummerta ninżel tal-linja, ikun għaw dal-kem. U tal-linja daċfi tara, jitħol, jessi postu, jkollu, dejjen kollu basket ħalbu daċfi, jessi postu, bil-eda, jek jizu ċingun nofsi triqtiej, normalment taraħ, jgħabez da, bil-nieħru, jtija waħda l-buttumna, ġieħi u l-firi jinżel, taraħ jgħasam bil-zebra prost, kollu x-firi, u tija t-leġemat u għet ħammur barak dal-kjer bjena, double horse, rridna laċinu dal-kjer bjena, u murek, jasal dan, taraħ, jimxie mal-bankina, jasal mal-dar pulita ħafna ġifiri,
jaqbes, il-ampjena jgħabim njeglu, jisu denfi, u nisu jistem jemmek, kwik-kwik, jiftaħ birb, jgħu jiftaħ il-birb, u jħed uħxon, bil-flok ta' taħt, u juħroċ u jgħabad ħamba u jgħajat, jgħani jorant, jgħabim ċalaħam, u kollox jgħala, u jgħabim ċalaħam, kollox jgħala l-lun dal-kel, u morjien, xma, jgħattaċ, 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 il-buttuna b'mieħu jgħafassata ġienju dal-kelb jgħandek għalli xmanajja xmanajja xmijawda da t-tielet darba l-nasa ċabekka. Mela daw kellem dil-koppja, mara u raġel kontenti, miż-żewġi ferħanin, imma l-mara kellha dwejja u wieħed. Il-raġel kellu leħdu verstaq. Għal-rajt kif it-taħħal għal-xefħal. Bettajlu, man diġi najt ċefi, ma dal-leħdu. Għal-reħdu għal-reħdu għal-reħdu. U darba wahda, s-sib il-liġi specialista tal-vuċi fil-pajjiż. Għal-tlu mu, ta' mu forsi il-raġel ek il-vuċi. Għal-mu għal-mu. U darba għal-lu. Għal-mu għal-mu Għallin t-ħi problema waħda, għallek għallan t-għu jħed daqsiex. Għallu n-neħ, jgħu dak għam d-għu jħed t-zaħi, għallu t-ġi t-għu Le, għallu marriċ, sa' għallu, le, jek, le, għallu, n-befell kif kont, għallu, raġamur, għallu, jissuna, għallu, raġamur, għallu, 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 grazzi, għallu, mal-mara, għallu, matiċ, għallu, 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 il-xieħ fil-karotzin maġeb il-RTM l-karotzin jistella ċi turisti u kellem t-lezzaza għallu għara kem jgħata għidda xieħ għallu mxie għaddu passata bif u ma t-ofder għallu nan, għarrajt għallu marrajt, bieħ marrajt għallu xkem taħseb għanna nimxu biex naslu fejder du morru għallu għu jaskod fejder du morru Kidu t-morru d-dnej, kuba għalkom ħafna x-tinġu. Imma kidu t-morru t-għdu f-somkom, ma s-għdu f-post eżat. Kina m-wahda, kina t-sert iż-żewġ. L-ħar ġurnata preparamenti qed lestu u ftakret li nsit tixtri underwear sexy għal-honeymoon. Għalti la maħn, għamili peċi, murġirma, u ġidli underwear sexy, jow ahmar, jow ismer, pasta sexy, ġibu li għan. Tela, għax, ma neħax. U għom ma marra, il jama maħi. Jaffero. U, ma sabiċ, roza, kif rideti, insomma. Ah, ma sabiċ, ahmar, jow l-iswet, kif rideti. Sabet li ħed roza, għadet u mija daħu, għadet għara kol il-mussaf għu l-bieta. U xtraħtu għal, għabitu da fil-bagalja, għalet il-bagalja, eżew tu da għarru l-knisja, għarru s-sala, il-reception, meta ġawa l-ħanimun, daw jistħu jinżaw u d-demġuġi. Allora għalla ħanajġa kif namlu, għalla jindur l-għaw. Għalla id-dur l-em, għalla ninżaw, għalla ma t-tħu taħt il-friġ. Un għajdu l-esti, għarrajt? U t-ekka, għallu daw d-dew jinżaw, insomma li fetta d-bagarja, u feħat sabed dal-għam d-dew għalek, i-roza, u kollu kemmex, għalla mu suppost etħares ta' Dawa semmejna għal-Kanada, kiena koppja tal-għatiza, kienu t-għizaw, iż-żewġu, u ħalli mu marru l-għajagara. Ma dak tant kien salvaġġa li marru f'Lukanda l-Najagara. Għamlu ġimgħa ġol Lukanda jbaltu. Jibbukja.
Room service jiblu fil-kamra, għanda fil-kamra, ġibba sħiħa. U għara ġibba da' darba l-num fil-ħodu għamstemma u għal xarru kaza. Għal ġibta najagara, ġibba u għadni għas ħatta tara najagara fos. U kif ħatħajnija għalla il-lu tritta da' u għed misseb eġbujiet ta' d-dinja. U għed tarġa ta' ħorġu l-welta. Wieħed kannibalu, kannibali ġejjedna. Kannibalu stider il-sħarbu għall-liket. U qabdu diskursata ħafna affarijiet. U kif ħajqdu jiedlu qed jaqswilhom hekk fil-platti ta' wieħed minnhom darbu għallu l-kunjata xejn ma toġobni, qabeż lieħor dak li kien stedinhom. Allo fil-kas ħobt il-patata bil-grejt, kisma. Il-sajjer jow. Waħda forsi għafna minn jafa di. Dana kienem il-kanni balu għati għallem il-tifel tijaw. U raw waħda għaddeja. U għallu, papa, il-tik niklu. Għule għallu ibni. Għallu li bħoxna, għallu gras, mux tajba l-sax, għadik. Għallu s-san s-sibu għal s-sajna kien. Komplu miex jimra wahda l-qiqa. Papa, dik, blaċa għamxie. Ule, għallu dik, għallu mux għalibu kolla minna dik, għallu dik mux għas-servina. Għallu miex jimra. Ule, uħra, figura perfetta. Papa, għallu dik l-dik. Għallu dik l-dik, għallu dik issa daħdu għadda, għallu dik l-ommoj. Dwar il-punjata ma tanġedna għas. Tifel mar jiftaħ il-bib ta' barra u sabin nandu, għadda ġieti nandu. Il-laħwa għallu kem għetti fraħ bija, għallu għazgur għallu sa' dispera li missiri jizom kjentu, għallu ma laħ għallu, għallu missiri għallu. Illi jekk tiġi n-nanna, naqba t-tfal, u nħodhom kollha holiday. Waħda mara, daħlet ġoħadu t-tardjer, u raġ ċurker, bid-diamant, daqsijġer, u taf kif jagħmlu daw tal-wiret t-tardjer, jagħmlu l-prezz, maqlub wiċċu l-isfel biex ma tkunx tista' tara l-prezz. U di, għalet l-iċkaffa tal-ħġieġ, mux għaj fottini, u t-baxxietek biex tara il-prezz minn taħtek u kif t-baxxieti t-izol ila wahda. U inħastet, ħarġet madwar għalet għan t-mawħat, somma ma kienet sejra zbaljat, għax minn waraja kienem nissejt, minn ek t-zit waraj, għalla sinjura, għalla għandek bżon xaħġa, għartu t-taċċu rket, għartu biex inkun nafkemu, please. Alla għanik signora, alla xħin ħalis leħ bassej, alla nik garanti leħ illi kif leħ leħ il-prezz taħra taħkif. Fil-bajja ta' modissi. Koppja għadu l-ittifel taħħom maħħom l-ewel darba fil-bajja ta' modissi. U għarafiq ġieda l-ittifel. Fuq ommu, għalla, mami, mami, għalla, kif naħta fuq ħafna mill-ladies ikbar minnek. Għatlu, ibni, iktar ma jkunu kbar, iktar ikunu boloħ. Wara ftit, reġamar fuq ommu. Għalla, mami, mami, għalla, kif il-men naħt isfer ħafna minnom iktar ikbar minn tal-dedi. Lu ibni, iktar ma jkunu kbar dal-affarijiet, iktar ikunu boloħ. Reġa' tielet darba. Mami għandha ma jiex għadda din, għallu għaliex ħiri, għalla x'qed jitkellem waħda bela u iktar ma jkellem aktar qed jibliħ. Thank you.
Kien hemm omm li kien tfajliet u li kienet iffissata fuq is-saħħa. Kull sena reċett toħodhom għand it-tabib biex jittestjom għal ħares qatta xi marda. Doktor, ġejjażin aħna ejliva sinjura, tiex nibdew toqalklu bit-tagħmiet taż-żgħira. Ejliva sinjura, u dak ħossu hekk u dak kollossew sinjura, dak kollossew tinkordax. Għaltu doq għaddu għalat iċin komplu bit-tuffiħat tal-nofsanija. Ejliva sinjura, kollossew, kollossew, da. Għaltu għal issa, jom għasirru minniet tal-kbira. Ejliva sinjura, għaj, għaltu doq għaltu kif għedinaw, għaltu ma tiċi testa daċi il-betti ħatti għaju. Għalla sinjura muxa għanje fuqaw xil banana ti għaj saret. Mela, kienem ġamri, għaze, għadma, zewġ, pero kien sinjuru. Għal razzet kellu t-nejnu t-lieta, ma jispiċaw għad. U da, ħafna naputijiet u kuġini u għek, kolla jistennew biex ifitta ġemut ħajrtuħ. Kien skifus, ma jafdar ħadd. U da li kon foffaw dejjem biex jaram ximissaw xi ħaġa, u darba ħasbu li ġidhom tajba għax għaddietu u ġew rejjat ta' sodda hekk. Għal ejja. Għal stenda xi għal mhux inti qed nifirħu, għal da m'għandux nesna intlu sa nagħmlu. U hemm minnhom kien intriga għalhom issa kellhom notar nagħdulu xi ħaġa sew u nirranġaw. U ma rrid hemm notar. Viva, diġa ktab xi ħaġa, għallu imma hi għallu kollox skont il-liġi jridunaw. Viva, u da mar, għallu ġomri, għallu qed tismani, u jitkellem hekk jipprova jkellmu. Indura dan li ġomri qed jipprova jagħmel issu xi moviment subgħar hekk. Għallu ġomri għallu taf ma sitwazzjoni hija għallu għandix li għad tajjeb għallu. Għallu għandek dak li ġiet kollu, għallu setħalej jisparpalja għallu, għallu xaħjar, jirranġaw. Għallu għara, fimtek jien, għallu għedna għara għet iċċalla su għaj. Għallu jina nsemmi l kollox, għallu għandjom l-sinjal biex għallu kollox skont il-liġi għallu. U da bħed nsemmi l-lu, għallu ġamri, għallu dalġi minn tarazzet, għallu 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 xaħjar, inħallu dota għanna budija mskina diġi biex t-zewġ. Sinjal, l-esta fatta. U bella jisa, u dal qasam ta' u da' kirrazzet ta' u jibda' kollox, għallu ġomri, għallu jina b'nidem, għallu rikaffariet sew, għallu kollu skont il-liġi, għallu l-sinjal, li da' kollu li għadna għed tiftija, għed niftijemu. L-esta, għallu s-sajje, u ġbu kontrat, il-testment, u għaj mallemmi, għaj mallemmi, da' kollu. U għed jistennaw jimut. Jaddi u mej, u Madonna Santa, infnok jimut. Bada ġeja l-għajja. U da, bada jisma xie kelma law, u xie kelma l-jem, dikin sej nissa jek, l-għar bil sej nissa la, u da mar bil-rawa fħal u għanti mur, no da, għallu, xtaħseb, għallu, xamen, għallu, li għallu, ġumra, għallu, għallu, kollu skont il-liġi, għallu, għallu, kollu ħagġa li għatli, għallu, dikin dobi li sinja, Kien hemm ieħor kellu problema. Fil-għodu, fil-għaxija, ma n-nies waħdu, bejn kollu jitlaw, plaq. U l-mara ma ferħitx, qed lu ġew sa tbesa xi fuq, għalli qal kien jista' jkun dawn ikollu ma n-nies, ma jafx li nara, plaq. Ma jridx jagħmel, għalli ħossim ħalba mkellsaħ tek taħt, għal oqgħod għattek, U di għal jinnna bil-għiri għammel għawli. U di darba minno. Għax għallu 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 għallu
Meta kien qed sew, qabdet il-kiexa u daħlet ilu bejn il-piġama u l-patata. U marret torqodi. U fil-ogħla meta, Mari, ġejt fil-klim, x'ġara ġus? Alla ġwier, alla Madonna Santa, alla msanja ħarġu. Għalku allura, għalku batej, għalku li, għalku biex nassek ma batejx, imma u għedġen biex daħatulu. Mela, kienem liħed tal-mużew, u d-dejja għal-mużew, u ħarġ. U kellom nibtaxxu għallu ġus għallu s-sa, għallu s-sa, għallu s-sa, tanda xie l-ħajja għallu minnaw ċalli għallu sen għamlu trip, għallu marru Las Vegas, għallu minnu Boston, li għabu l-flus, għallu nissa u da. Insomma, għallu diskutna xie, għallu ti faddaltu, għallu morru. Insomma, morru, nafqa bila l-passaċ, għun bat, daħmu fil-kazino. Madonna, fuq flus, għal Madonna Santa, u da' marru għem taħt il-park, u ġib wahda tisfinnu. Sejna, da, ejja, imma ħallasna biex niflu. Issa għet id-daħflu sabu, id-daħflu għal-donis, għal-sietu għal u diġi tfejnu. U ġib bija, u da' konfonda, ma' jimma Alla, kull kard għallu, u swajpa kem tijt. Kienem dar raġel kellu armarju imsakkar dejjem. Iċċafetta b'katina monu. Ma jti għalħat. Il-mara għemma taċċanu f'dal-armarju. Ma jti għalħat. Wasab biex imut. Kulħadd ma' ġenbu, għala dil-katina għala ċerventa għala u kull minn. Dina qasatu ċans imut, marret tiftħu malaj. U ssib pakket ta' 600 euro, imdawri kollha bil-lastu u ħames bajdiet. U ti qaltlu, marret tiġra, għal tisma' għal tisqabel, u tittajt qaltlu, qaltlu ħames bajdiet hemm ġew mat fil-friġġ, qaltlu għallu ma nagħmel fleh. Fleh tittajt qabel tmur, ma tittajlu. Alla xara ħanajlek, alla. Meta kont naqlebilek kont impoġġi bajlen. Kif qatlu? Iġi firq libtila ħames darbiet tittajt li inti jkont fidila dejjem lejk, ħames be ma tistix. Imma s-saffir li semmut, naħfirlek qatlu. Għalku dak qatlu dak il-flus kollha. Ejju, għalla x'meta kont naqqad kartuna bajt kont tibbieħa 50 cents. U tieħa ngħidha. Il-niddetika l-Wolvin Vella illi muġaw. Għax darba kont, taħta di l-Wolvin Vella ġalli najda xie siddar min. Mela daħna kienem. Dana kienem dal-grupp, taħbib. U meta kellhom 50 sena kienu qisu kollha l-istess età, iddeċidew jagħmlu reunion. Feħom morru, feħom morru reunion. Għallhom nafru stranat, għallhom rom statu. Taf kemmu ristorantarja, fallu. Undu waiters, għallu bil-miniskert, juġu bil-braj, sefu, marru. U marru għallu l-ostel. Għadde għaxa s-noħra, għallu 60 sena, feħa marru, il-rostetu marru, għaxa għandhom kok, talja, naqram bit, tajba, għallu marru, għaxa marru il-rostetu, u taċi maħadu l-ostel. Għallu 70 sena, feħa marru, il-rostetu marru, għax il-semmek ta' għandhom veranda sabiħa, għal-kwiet, għandhom il-lift ta' għol, ta' għol il-lift issa għol. U marru rostetu. Għal 80 sena. Feħa marru, rostetu marru, għax il-semmek għandhom ikel gluten free, kolesterol free, emmek marru, u marru rostetu. Il-bambin ta' grazzi għal 80 sena. Għallu fejn se marru? Għallu marru rostetu, għax emmek għatma marna. Għedda bil-lod bil-karettu, jibih il-ħaxix ma' t-tifla tijaw. Għabżu fuqom il-ħalli l-innu sarqu l-om kollox. U da' bada jibki għahostu,
الحجيج رانا سرقنا غلنا الكرتون الحجيج الفرد سرقنا غلنا والتفلع كلاب وما سرقوا النسوة ولا جاسرة أشو فلوسا وقيدين نغرة أشوها إيش هدي عديك ألا كو جبنا لأمك عصير كرتون ما كله يحبون Mela, kontant il-barbir u ta' zmin il-barbir madux bħal-ħer dil-eżem speċi t-murru għand mara reġaw ġew għall-antika, il-barbir raġel, xuħet naqra maċowek, insomma b'inġija daw speċi boqsi. U għalli kif jodaw għalli għaxxarli bil-lerjo. Għaxxarli bil-lerjo? Għalli għandek il-boċ għalli. Għalli għamila بين سنينك كان الويتشك اللي يكون مجبل اللي يكون مستقشة لك باللي برده قولا تصدق البحشة اللي تبلحها قال له ويا تعمل شاجب قال يا تجبا بيا كيف عملت قبلك دي نحسبها هفن من نسمعها كنت عملت اوبراتسيوني قبل الاوبراتسيوني كنت مبزة وارق بشق عليا وجي البروفيسور أو الكيرورغو كان زادت جي الكيرورغو قال لي جانا قلت له شو أكبر بنت أوبراتسيوني قبل قال لي تبزة شيء لا أصلي ما دلخا بش نفاريا بديك نمور الكريسي خلي سكورتشيزي U xi tleġma' tiegħu mort fil-Knisja tal-Iskoċċiżi u tilhem tal-Iskoċċiż ħadejja u bdejt tuqsir mulej jekk jogħġbok għamel li nirbaħ il-lotterija taf taman tibżgħu flus. Il-ġimgħa ta' wara irġgħet qiegħed fil-Knisja tal-Iskoċċiżi u jroġa' ġin tal-Iskoċċiż ħadejja jekk jitlob. U tisir mulej jekk jogħġbok għamel li nirbaħ il-lotterija għandi tibżgħu ħafna flus għandi l-lom tal-bank imma dejjem tittixtri tfal. Il-ġimgħa l-oħra, irġgħet mortu nsertajtu, irġgħet hemmhekk. U dan l-istess, mulej jekk jogħġbok qabel li nirbaħ il-lotterija għandi bżonn ħafna flus. U vera nisma' leħen jirbombja ġejn is-sema u qallu ibni l-aħjar mhux tixtri biljett tal-lotterija l-ewwel. Da Pawlu, bil-qera ix-xemx qed josserva l-maraton xogħol il-ħwejjeġ. Ċessa le daqqa waħda dera kien daqsxejn kumpliment uża. Alla terz, alla qed ninnoda jisormok fi ħakbar, fi ektar il-barbikju li xtajna mira. Għaldi, tiflaxija. Ma biex jipprovaj teħteħ, xej, teres maċċali, xej, jiprova, xej. Teres, il-ċala jisek blokka fil xej, ċala, nara! Għal sedle? Għal kutek bussan uqqad n-qabbat il-barbekju, għal daċċej taħok il-sosiċ. Kopja ora. Iħirraġen xoħ. U l-mara għadlu għanna il-fit tal-kamra tal-bagnu ta' fuq il-lu xar. Undemja naqra, sewniħa, xeħ. Għallu għallina minnet għalla malajna Franz il-plamer jow. Għaddi mista ġohra u terġi t-teres. Għanna l-bozza tal-polxa u din il-bibta barra. Il ġimgħa għadwa, indenja, rubnara, ruħe, ranġa, dila, kenti dila. U ħallina minnek mela jena tuni l-elektriċi jew, ħallina. Għadif ta' zmiħa. Issa karozza da', ma din ix tistar għallu. Għara da' xej, indenja, ruħe, riprova, sewja da' xej għanna. U ħallina minnek bħal inċa l-mekkanik jew.
U darba fost baħran, għada ġabba ħagġi nisċa. U minn bot, kifħaj pranġa, għara tarot sadaħħa, u għoddim il-bitta għarax, ħarġi minn għarax, għaj provaj stati, u stati għar. Għajt iċċabetta li tħoġaw, u għalle ċimu għata li t-nem id-daw, ta' t-boċ jiexi. Daħn id-daw, ta' għabġeja fuq, u għamma tarban li ċekja, ferra ħelbi, il-vi, u jenduna l-vi t-nek jgħar, ma biex jgħata, u għanġeja marna. Tistaħħi li, min sewri li t-il-karotza, il-vi, u d-daw. Għallu, rajt, kien hemm avviż, għal-vendimin, għallu, u għallu jiġu sewri li kollox. Alla jgħana, ħendi, alla sawera kollox, alla raġġati, alla t-nżamle mela. Għallu xej ma zamli, għallu xej ma zamle. Għallu xej, għallu xħabet għala, għallu jgħu namillu kej, għaxin zarkabellu l-bedi, għallu jgħu ntanna, għallu biex nitelof, għun ċaxku fil-ta' ma tassol. Għallu, għallu għu għaddi xej kamillu, għallu xalli namillu għallu ma l-intarmenta t-espo jgħu. Għedin ġobba zoċ t-fajlit u għahda minn għam duna għedin l-ħabiba taħħa u għahda jitkellem u għahda jismuħadja l-muħa fġuħni faċċa la taħħa u għahda jitkellem u għahda ġuħni u ċċħanġu għedra ma l-lumi għedra għedra minn ċetta tej pasi għedra kellħa għedra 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 telefi għedra għawad li għu għesemi għedra għasna ċetta li għedra ma nistemu għedra ma għedra xe għedra għan għon introduċi Mister, għaklu għamella daċċej pjaċir għaltu għax ġitmi għan. Għakħan jibbali nitla, għasħa xie wassa għakum maħtijiex daċċej li jiftu għaddu za taslima li toqot. Bismela għahda. U maħt fil-karotza, jibbu fil-karotza, u għaddu biexi li taslima. U għaddu nitfajra, għaklu ġismek, jinti ġismek. U għalla, ċanatan, tfakkarni, taqni għasħat iġi minn daċċaj għata trebe. Għazdi daċċej, jogħax, dak l-leħ ma kienx kompatibli maġmil ta' uċċej. Għatun kien minna għamna, minna ħarroni, għatru, s-sora għan daċċej li, għek, għalleħ, għalax, għamni, toq, toq, għamek, fil-patanis, fil-larinġi, għamek, fil-patanis, għal-toq, għallax, għalek nitkellemek. Maħsuda, għalma biġarbejn, u kif għazak, kif għaslu, bil-kama li għidrali, Għalkom ma titlaxxi u daċxej t-xob xaħġa bella te u kafe. Taskoħ, taskoħ, jitoċko, kħoħ, otela, uż-ezi, komplit. Otela, u, namle, xaħġa xie t-xob ija, bella, kafe, kafe, taj. Għamre, uġabit l-kafe, u ġibu l-ġimu, għalla, ma daċxi l-ambutu, l-ambutu, l-ambutu. Għabżitlu, għajdu mistenna, ġajdu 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 mistenna,
Qabad il-baston u beda jtektek malet bil-nervi li qabduħ. Ġi tal-lini uħra somma, nekrabiħuħar u l-ħenandi. U l-missiħum ħaddu razu, sejri tektek dal-ostrina baston. Qallu għamillu għallu għakstu għadak il-baston, qallu ħatli razi, qallu tektek. الله يا عم البنت اللي اكتبه قالوا بيقولين الهند البنت كان باتري وده الباتري ما كانش يلبس حاجة تبقى تحت السلطان انا طحن الجيزة وما اللبسة كلا ديه قالوا وده بس ما يجي البابا قال لسا في الشيرة يلبس حاجة تبقى تحت تكون ستة تحت أو أتخا اللي يعمل على ستة تحت تال بيلوس والبسليلو ما المهم تنسون ما دافر بيهو ترابين دوك سابوي هكا اللو البيلوس سابيخ قالو قام اللي قالو أقتل المفس مترو دانو قالو هي قالو انقص قالو جوش متري قالو انقص قالو انقص مدكلة قالوا ماشي على قالوا جيش متري قالوا سا نوزان له ما الدار ده أبى تفصل الصمة هو نوزان كتار من نص متر هو من ده شيء تقال ستة تحت لما نيجيش لما شتات إيه أنت فوجا كشون على الصمة نوزان من نوزا هو فرسي النف في جيش بابي هو وبس اليوم نقلوا Ikkun hemm il-papa insomma jew jindirizza n-nies u mar dak ferma. Kif qed titrassas bil-ħolla, bej fim is-sekka minnha, mis-sekka minnha, u dik is-sħana. Qabditu barma, qed jarek ferħamel u ħajk nies minn dara. Sab il-latrina, u peress li ma kienx imdorri bil-qalzita taħtu da, neżaw da qalzita taħdi b'żalieħ u dejtu fuq il-grampu. O għedħan somma. Mesaħ, ċidda nesaħ, b'għazejjer. U għekke ċetat u għal sitta taġdi għida. U l-għu għessolu l-għera, għalla sol, għalla l-għu għalla s-sottare. Għalla, fiii, għalla, għalla bellu s-siru. Għalla dak muċeta, għalli għaddu bitru mufsi maġur keċu. Papa ci fa la telefonata. Oh, al modo, che bombe, che sana sa. Poi a sciupir allora io e ma no. Oh, bene coso, so so. Cosa che so, bene coso, so. E allora c'è la sa, so so, bene me lo casa so c'è la sa. Allora io afia. Allora so io. O te la papa va dai. Gas mal piaggia. Atta da traffico qua. E noi Madonna, alla me. O, ċempel għallu seħ, għallu waqqaftu jħad għallu ma nafsan għabad naħmel, għallu għalfej waqqaftu. Għallu overspeeding, u. Għallu għallu tijelu għala. O, għallu ras kbira ta' seħ. Għallu għallu l-Prem-Ministru. Għallu għallu ras kbira. Għallu għallu l-Madonna, għallu l-President. Għallu l-seħ ta' ras kbira. Għallu għallu l-dinju, għallu l-Papa. O, għallu seħ għallu propjament għallu l-Papa xukri tijaw. L-oħra kienet tabiba u biet kirurgu tal-qalb. U marru għalkom marru funerali l-raġel, marru funerali. U mixi, mixi l-funeral, u kif waslu maċċineterju. Raw qalb, qalb kbira daqsiex, kollha miksja fjuri jekku, madonna qalb. U għamel ma tifluħ daħluħ ġodin għal-bira bittabut kollox. U din, tabiba fesċek titfa, bħiħa muza ma taċtijaf, u raġel bħiħa jtini ma otkita, funeral, bizzajja, u zjed titfa, u titfa. Iva għallu madonna għal-lasni għatlu għallu ċilat, u titfa. Għallu għedha segja fiħ titfa. U titfa u kvitat, ma għallu għaxħana jidlek. Għallu dak ixħita u dimet taraħ.
għalana biex għat nara. Għat nuġi għalbi għat nejt għat l-dak. Min jafsi għam l-ugħu għal għamut, għat nuġi għat nuġi għat nuġi għat nuġi għat nuġi għat L-oħra sewġet l-tifla u fittix għad nissa ma tkomx għal jessi zewġtu għad nissa l-ewel ibda zomlu għad tada għal mandi ta' għal għattaw s-sigaretti għal tada għal dar ġdida għal għal ma mistennet nuħam s-sigaretti għal tada għal għal ma u marru d-dar għan u għal tada bejjib xta' għal dar ġdida għal tada għal tada s-sigaretti għal tada għal tada għal tada għal tada għal tada għal U għabat tipu bada jaqra. U din id-durmija u ħagġa oħra. U jaqra kienu jaqra baqa. U l-għadha marru għantomma, għantomma. Għalti nissa kull għaw. U dik kolla kurzita għalti la ġejtu meħna u għalti kif mortu. Għalti la tajtom u s-sigaretta. Għalti la minna għalti la tajtom ta' għalti la għabat u l-għamija. Iva, iva, għalti la kif mortu. Għalti la xejnju għalti la għabat tip jaqra. Jaqra, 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 għalti la xejnifira. Jaqra bis. Tajjeb ukoll għal dan, għaxa marru d-dar, għaxa għamad il-ftit u jaqra, jaqra, jaqra. U dik id-durmija u t-kummedja. U raġaw marru għantomma, għal tela, f-fajtu, taċi, għal tela jaqra kien jaqra, għal tela mela bla denta, għal tela jenna, għal tela jaqra, jaqra spiċċa l tibbedi u għal. U, somma għal għaflu, isma jgħi għaflu jena għajajt, għal tela għaflu, l-enzal il-bess n-kummedja għallu, U jinti taqra, kontu taqra. Għaj, għalla xie ċifiri. Għallu xie ċifiri, għallu ma lajjena bħalek, la dem. Għalla xiena, jek ma bħajiex, ma nasalx, għalla ma. Ej, għallu għara. Għalċa, kem somma ma rixtartu pakket sigaretti. Għabat il-sigarettu, għabat fija. Għadajja, spiċċa sigarettu, għadajja, jisaj. U kultar bħalli bħajja. Etek-tek, għalla teħ, għalla mod-għanna. U marru għantomma, u. Għaltela, kif mordu, għaltela, jina, għaltela, jgħalku naqra bladem, għaltela, għalli, jgħalek ma bħejjibx, ma bħejjibx. Għaltela, mbaħt, għaltela, ma xtaqtu bakket sigaretti, għaltela, mbaħt, għaltela, mbaħt, għabat il-sigaret, għaltela, nsi, għabat fejja, għaltela, għabat joħra, eja, għaltela, nadriċa, għaltela, ġina, għamur, xti grossa l-sira. Kjer min mara fo, aber
ma jakkussar tħabbat il-moċin maċi. U din izlek, għaddu li għamma diġa t-taħseħ li jieċ il-mamma ta' għaddek, għallora jt-maġara xej. Għara kwarta, ġi t-tifla għaddu li ġa b'di l-mamma ta' għaddabat il-moċin maċi għal-essaj dil-axsi l-tombidi. Raħħar għadda, dakken għem u jgħak tal-mużew. U għak maħreċ maħat. U ħareċ il-mużew u dawla għokma t-fajjet u għagrazzja ma għadda. U kien jgħafu xoħt, għem u dwej jgħafu u għallu ġara, għallu ġara daħan il-żew, għallu għas u post fenħan. Għallu għem u xoħt kieċ għallu mi għak maħmur, ma marra għallu ma nafsa li għamil fil-ħanimu, għallu għas ideja, għallu għas maħx differenzja id-darġu marra, għallu għana id-dakin, għallu għaffajiet zaħ. Għallu inti biex ma tistix għallu jgħatik fit kem kem daw, kem kem tinneda. Għallu u fejn tara balla suf, għallu n fuq u da tiħa għallu taħ ma fettinna xtiħ. Għallu daqsek bis, għallu jgħu, għallu għaffajek tiħ jgħu, għazzew ġuda għallu għalħanimu, u dik għaddu jinnis taħna kajin taħna tinza bil-mod. U għallu għallu jgħu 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 għallu Dittan istriħet, inti taf, ussot għaklu għal, ujħ, għal, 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 kien hemm dan ix-xieħ Siljurun ta' 90 sena u l-ġara tiegħu kellha tifla din ta' 17 hekk għadha innoċenti ma tafx xejn qadri żewġi, għal ebda kemm jista' jgħix. Tifla ma taf xejn miskina innoċenti u żewġi tiegħu dan. U ġew fl-ewwel lejl ħares leha, qed jara innoċenti qal nisma' hi qal anti il-mami qal flek suppostanlu fl-ewwel lejl. Kulla maħdlix. Alla mrat fortejna hija ħjena nsejt. Nej, għosri iktar minn di, u għadda tal-axħar. Nej, jiltaqaw fit-triq, ħbib dam, u għed li għal għallu, senamlu u għorġi t-ġi, għallu, mela, li għallu kaj sen kumlu, għallu kħiġi fil-barati għallu għudu t-lieta. Għahda bidil għal-raġel, u kremaħtu għax eċta, kremeċi. U meta il-kommissjonan tal-urna bil-irmiet, di għabdita fetħita, ħadifti. Għallim ġidda għallim, għallim għax doqlu negazem xtoħab il-mar fħajtu ma daħalx fi. Laħħar għahda kienem raġel, u marit tokis bittifel. Marit tokis bittifel. U paġġob il-ħeda, sibda l-film, u għoddimom ġew zem x-namrati minn dawk li flok jaraw il-film, għadu jinnamrati. U da t-tifel sejja, ba, xinu ma jgħamlu da? Għaw, kull bisa, bizej, għaw tara t-film, ta' t-xkato, għara t-film. Għara ftit, ba, ma xinu ma jgħamlu? Għallu, għatta għara t-film, ta' t-xkato. Għara ftit t-tifel, għallu, nafx għed jgħamlu? Għallu, għaj t-tkellmu fuq s-sapu. Għallu, t-tkellmu fuq s-sapu. Għallu, iva, għaxu għalla, take this in your life, boy. Ah, take this in your palm, Olive. U jgħadlu, not on your life, boy. Nala, wahda ta' Dave Allen. Ma nafx, kawx din jiftakru. U din dwar il-Papa. U l-Papa kien qed ikellem di kelb ta' Dave Allen, l-vieri nsemmulu Samej. U dan il-Papa ħareġ fit-tieqa tal-Vatikan. U għallu, Ulivi! U n-nies, il-Papa ħajamel operazzjoni! U n-nies, il-Papa għandu bżonn kilwa! Għalhekk għandi bżonn donatur! N-nies, jien, u kulħadd iġġiela forsu xin jien! Għad iġġieldu xejn wiri! Allok ħanitfa din ir-riġ!
u fuq min taqa jittini il-kilu għadijom u dirri xanisga u dawk sejri. Thank you.